tal-verena, imma naturalment kollox ma kollox trid jorbod ukoll il-prezz fl-aħħar mill-aħħar. Inti trid tifdih, inti jekk ma tkabbarx biex taqla l-ejxin tiegħek, right? Inti ma tkabbarx xejn. M'intix qed tkabbar jekk inti ħadit tlef minnu, mela importanti ħafna illi u nisiġu aħna illi kull prodott li jitkabbaraw Malta jinbeħ kollu. Jistgħu ġew issa jitkellem wara ġew, right? Li huwa bidwi ċ-ċertifikat, jistgħidukom mill-esperjenza tiegħu wkoll, right? Mhix xi għaddejna. Jiendom 7 snin biex tal-lim ta' esperjenza tiegħi. Jien tlet insenilu, meta kont nikabar il-prodotti. Dom 7 snin. Fejn ħloq ekosistema. Ekosistema. Fejn għandek intu kollox imdawwar, jien kelli problema tal-meħħ, daħħalt il-bruka it-tamarisk. Alright? Fejn il-bruka tobżo il-melħ, il-ħamrija, bil-kondiċi tal-baħar jiena, warajh konna għamil il-pol tal-bajtar, il-bajtar tax-xewb, konna għamil jiena wkoll għal-kas marina stritta siġlu oħra, rek, kienu kolli l-oleander warek biex jinnilqa mill-irjaħat u l-imluħa tal-bahar. U l-naxxieli insaffiħ il-raba jena, u daħħalt kont sistema li għattisabaw ħafna terfuqa agrobiodiversità. X'vuol dir agrobiodiversità? Jena mhux biss nara rotazzjoni tal-uġuħ, imħabba l-mart, imma jiena kont nagħmel bħala companion plants jekk jiena għandi il-ħabaq kan għandu ħdejjed ta' dam mela jien qed jgħinni illi jgħarrix li tuta absoluta għaw xi ħabba jaf xejn li tuta absoluta fit-tadam jolli. Absoluta hija huwa inset illi qed jagħmel ħafna ħsara bħalissa, kważi diżastru fit-tadam. Right? Issa, għandek ukoll illum prattiċi bħal huwa l-kupru, dak il-blu, għandek il-kupru l-isfar. Għandek inti pereżempju prodotti oħra li huma organiċi li qed jużawhom ukoll fil-bidu konvenzjonali. U qed jintużaw tafu għalfejn għaliex waqt li l-insetti rabbew reżistenza għal kontra il-kimika drawa, minn ta' pari jiftakar id-DDT. Id-DDT sanka kontra l-mutsalz fil-widlin tal-fdib kienu jagħmlu fl-antik, jaqdu rixa kien u inaqfu l-widlin bid-DDT. Id-DDT dum 7 snin ġo fina, ġoddim. Marraj, mela, ġibbenjat, il-roba ġibbenjat, sabi rispett kollu. Marraj, għalfejn aħna jekk nistgħu minkunu kapaċi nużaw pestiċi botaniċi, x'vuol dir pestiċi botaniċi? Jew wara jien it-taffarijiet sempliċi li tafuhom. Tafu x'inidin, pol tal-bajtra, tafu x'inhi l-alluxa, jew ziklant, siba kollum kien, rajt. Għandek inti wkoll ħobejsa, naturalment fil-karozza li xfetti. Għandi wkoll il-ħurrija, rajt, jafu x'il-ħurrija, rajt, li aħra. Ġibtu kol l-Ingliża, imma il-fjuri sfortunatament u għawli għandi bicċara u mejda l-ħarsu, għalek. Għandi t-fief, u naturalment stajt jena nġib erba mit-pjanta miegħi, erba mit-pjanta. Illi għandu valur medicinali. Medicinali għal nistgħu nistgħu aħna fl-agrikoltura u dawn għandu fihom il-pjanta kollha għandhom il-metaboliti. Il-metabolites. Dok il-metabolites, spiżjara xie għamlu. Spiżjara, kol ma jgħamlu għu. Jgħidu l-extraction il-metabolites minn, per eżempju, alright, minn fit-loqom. Alright, li jista' jġibta wkoll. U mbagħad jagħmlu lek il-mediċina. Illum hemm business kbir fil-homeopati. Jiġri ma dak jiena bħala ġar li nar, bħala bidwi ma jinteressanix li tkun ix-xogħol tal-ispiżjar. Imma m'hemmx differenza. Alright, li nista' nużaw aħna fl-agrikoltura u nista' jiena nibda bl-Ingliża. Sempliċi, u bħalissa. Alright, illi isħaħ. Dina tikber u kapaċi tikber u tirreżisti il-ġir. Il-ġir aħna f'Malta l-ħamrija tagħna għandha pH value ta' 8.3. Jikber ħafna l-kappar
Taraw jibbranka fi swar, ora jibber fejn hemm il-ġir, għaliex il-kappar bħal krop, il-krop huwa pastar ġidra, ora dan irid il-ġir. Din kisru l-ġir. Issa kien ikollok issejra tal-larinġ, ikollok is-siġar, l-lum hija grumi ċitru dal-affarijiet, edha jkollok il-problemi. Aħna drabi ngħidu isma', dak trid tgħidha xejn ħadid. Nisaw trejn nim ukoll sequestering, forsi smajtuh ukoll ikun aħmar. Ara, dan huwa alternattiva sequestering. Mela jekk inti għandek il-palessa bħalmeta tella ċitru iż-żgħar, ara, u ġew jista' jgħidulkom ukoll, ara, għaliex rajtu jien jagħmilha wkoll u biex xejna dawk is-siġar li qed itellgħu il-weraq żgħir qed jisponta billi dan l-Ingliża nagħmluha flilma, barmi l-flilma. Right? Ħalliha barmi l-flilma. Kemm għandi piece ta' Ingliża nagħmlu b'ilma, jiġifieri jekk l-Ingliża jien tiżel kilo, kilogram, jien nagħmel litru ilma. Jekk hija ħanaqta 5 kilos ta' Ingliża, ħanem 5 litri. So, inħallija jien 48 sija u jien naqbad il-pompa u nbex iċ-ċitru. Mela jien qed nagħmel foliar spray l-Ingliża. Il-qarsu. Ara, ħara għandna wkoll it-tfief. U tajb ngħidilkom ħaġa illi l-annimali li jfittxu dawk il-pjanti slabaġ, l-annimali din natura għandhom għalhom il-kapaċità li bidhem tilifa. Aħna sirna artifiċjali. Aħna bnedmin m'għandniex dawk l-istinti bħall-annimali, mela dawk l-annimali li tara bħal fenek salvaġġ. Alright, bħal anke klieb u qtates li jkunu mdorin fil-kampanja. Jifittxulek dawk il-pjanti. Minn dawk il-pjanti għandek metaboliti illi għandhom il-minerali li huma tajbin. Mela kiena ħadix treċkor għaddemel NPK, nitrogen, phosphorus, potassa, plastic, kollok trace element, jiena bis-saħħa tal-pjanti illi huma beneficjali, jien qed nagħti alternattiva jien. Meta il-fosfat daqt jispiċċa. Tant ilhom jaqlaw il-mineral tal-fosfat. U issa ħankun blank jiena. Alright, ħadkom xi ħaġa jien illi bismi ħad toħroġ u tkun ta' fuqha. Il-fosfat bħalissa li qed jintuża fil-fertilizer tafux il-fosfat fosfat. L-importanti s-sulfati. Il-fosfat. Ħalajk, għandek inti d-double fosfat, is-super fosfat, it-triple super fosfat. Dak għandu żgħu aħna biex insaħnu l-ħamrija. Mela kien għandi l-patata, ħankabar il-patata. Għandu l-eżempju tal-patata, kulħadd familjari kif ingabru l-patata. Il-patata qabel ma nisraħħa jiena, ħan saħħan il-ħamrija. Ma li ħan għadda bis-superfosfat. Ma nistax taqbess jiena dejjem, 17 kilo t-tobna, sabu din ngħidu ġodd. 17 kilo t-tobna. Etta 170 kilos, il-massimu. Għaliex? Għaliex il-ħamrija stess ma tiflaħx iktar, issa jekk inti l-istokku tiegħek huwa daqshekk. Kif nista' nbella għalhekk jiena borma? Jekk inti tieħu skutella minestra, kif nista' nbella għalhekk jiena borma sieħa? Mhux jekk issa hija borma sieħa qed nagħmel ħela. U l-istess insewx il-fertilizer jisu ħafna flus. Mela kiena ħanwaddab 17 kilo jien fosfat biex insaħħar il-ħamrija. 20 jum qabel ma waddab iż-żerrija jien tal-patata dan il-każ għaliex jiena irrid b'wieħed u ieħor tleġġemat illi l-istess fosfat ħa jagħmilek inti dak li ngħidula kutra tal-elettriku jisek għandek, rajt kutra tal-elettriku biex tordu bija. Hekk ikunu ajens. Għax hu fl-aħħar mill-aħħar irrid id-dub, il-fertilizer jekk ikun demel qed jaħħal, aħna ngħidu kummissju, jienħal biex il-pjanta tieħdu. Il-pjanta ma tieħdux jekk il-ħamrija tkun xotta, irid ikun solubil, maħluq. X'jagħmel il-fosfat? Il-fosfat jistimula ż-żerrija, f'dan każ il-patata li nsemmi, biex ikabbar l-erur. U jibda joħroġ fl-ewwel zok. U bħalma tafu wkoll, tinnutaw ukoll meta timbet, rajt, għandek isod 28 ġurnata, joħorġu lek tliet weraq. L-ewwel pass, l-ewwel terġa', tliet weraq.
innu tawda. Forse uħafna minnom minnkom il-lum kabru patatu, ma tasservu għomda. Għandek tlieta, it-tieni stadju, it-tieni għalek ħames werqiet, it-tieni skala, it-tieni tarġa, ikollok seba, u bat ikollok disa. Hekk qiegħda l-iżvilupp tal-patata. Issa x'inhu li tkun preċiż inti. Inti taf illi meta ħajħorġulok tliet weraq, il-weraq ikollhom bżonn in-nitrat, in-nitrogen. Mela inti ħa tagħti dak iż-żmien għal tlieta wara ħamsa l-istess ma tistax tagħti iktar minn 17 il-kilo f'sena. F'sena f'tomma raba. Għax li tagħti jien. Ħajmuwellek, il-liġi għadna għanna problema kbira, tannet għankawdex. Għankawdex. U nishti insennija. Jxorbu l-ilma, jitlob il-borħol, rajt ma jkunx mielax, ma jkunx mielax. Pero il-nitrat ma tħossobx. Issa, int jekk inti fl-ilma flitu ikollu kittar minn 50 mg nitrot, il-massimo li ġisim najflaħ jihu, 50, għanna borħolz. Fejn ikun intensiv ħafna sawi li anke nqarbu aħna 300 fuq 200 jiġifieri erba' darbiet iktar nitrates. U n-nitrates joħroq il-kanser fil-kolon fil-msaren. Mela int trid tevita illi jekk inti mdorri rajt tixlu mill-borħol int it-test tiegħek. Ara x'għandek. Ara x'għandek, rrid ngħidilkom l-esperjenza. Żewġ borħols. Pumping stations li għanna f'Malta, red għanna il-mizib u kemmuna. U kemmuna. Li kien tajjeb ukoll innaħa taħalluqa u kol tħassar. U kol tħassar. Imma, effett għandu dan. Mela jekk inti anka fil-ħamrija li tkun tajt id-debel minn qabel. Inti tara tanalizza fil-ħamrija. Jekk jiena għandi f'tomna bi wieħed wieħu ġiġa 5 kilos ta' nitrat, jien ma nistax nagħmel 17. Jien ta' 12 biex ma nibbeġ 17, il-pjanta biex ħadd iħu iktar. Jekk inti ħaddi iktar, rajt, ħadd baċċaċ il-weraq. Tmollem fil-weraq, rajt, u mbagħad ma tbidlekx. Għaliex ħa nagħmel jiena? Jien meta nasal fis-seba, rajt, werqa meta il-pjanta telet tlieta, ħamsa, seba, telet pass, jiena inti jalbu tassa, għalfejn jalbu tassa, u għaf in-nitrot jiena. Ħalli lila qed tgħidilha, inti hija direzzjoni, jien lilek issa rridek, tfaqqas u tbit, rajt, ħalli tfaxxel il-frott. Rajt, din hija agrikoltura preċiża. Mela inti frank għall-but, inti l-pjanta ħaddija li għandha bżonn, inti tkun tifraħ resistenti, issa il-problema tal-kupru, x'ħajkonna aħna problema tal-kupru. Il-kupru s'issa jgħu jintuża. Kwasi mid-sena. Però l-kupru, bħal fertilizer, bħal mandu l-fosfat, għandu l-heavy metal. X'inhu heavy metal? Il-metall li tqal. Għandna metalli, per eżempju, għandek inti l-kromium, għandek inti l-kadmium, x'joħloq dal-kadmium, dal-heavy metal. Joħloq osteoporosis. L-osteoporosis. Ma lissa. Issa wara li x'bajna nixtru aħna jifieri id-dinja kollha tank. Fertilizer irħis, ħiliedera minn ħadd ixxieli rħis. Il-fosfat li huwa għoli u jinsab fit-tramuntana ta' Russja u fil-kontinent Skandinavju, il-bir Sweden, Finland hemmhekk. Il-bqija li jinxtara minn Tunis, mill-Marokk, mis-Sirja, dak il-kadmium huwa għoli. Iktar ma jgħalaw fil-barriera, iktar nizlut, iktar jgħala l-percentaċ, u l-percentaċ huwa terribli. Is-saħna l-ħamrija, għax jiena wkoll testjanieħ Everaldo, minnu familjari Everaldo għattart, u professur l-Università li għamlu għamlu ricerka u għodda, għalli għahna maqżux l-għaxa. Fi imbaġena u għahna. Aħna bħala kejdju fil-ħamrija, għalli xaħna n-navantaċ, illi ma kenniex industrija li tħammeċ, mux pal-man fil-Germania u fil-Ingilterra, għandhom problemi serji. X'ma jiġux l-Olandiżi u jgħidu li isma' the Maltese delicacy. Il-patata l-esportaw aħna, rajt, aħna
il-beneficju li għanna, vera l-agrikoltura hija sajra, però il-kwalità hija tajba għaliex m'għandniex dak il-ġis. Bħal m'għandu, inkellhom il-fabriki, veri aħna fuq hekk iridu mbagħad inġibu dak il-valur missier, l-aħħar mill-aħħar ninsewx. L-aħħar mill-aħħar nifrodu x'għamel bihin. Mellek jaħan bihu dar-restorant u dar-restorant nemmilja dabbitata jibda jkollu branding u daqti kont dal-branding ukoll. Right, li d-departiment għadin fuq li jkunu prodotti ta' kwalità. Il-turisti ġej minn naħat speċjalment ta' Tramuntana, right, minn nord, jgħidik isma' jien irid ta' dan. Ta' dan Malti. Iba jien irid ta' dan, right, Olandiż, biex jipporta, jien iridu Malti. U jibdew ukollok l-inspektors u l-kontroll. Issa, fejn jidħol prodott organiku Malti, għandek inti l-autorità l-FCCAA. Right? Kif din tiċċertifika l-proċess kif sar kif kamru kollox. Issa, ħaġa oħra, ukoll fil-nuqqas ta' kupru, x'għan nagħmlu? Intkom tafu daqsin illi speċjalment fid-dwieli għaw minn ikabbar dwieli hawnhekk jew għandu xi dwieli d-dar, fid-dwieli qed huwa problema bil-kupru. Aħna suppost nieħu nużaw il-kupru sa San Pietru San Paolo. Sa 29 ġunju. Issa, jekk inti ħarida taqtent għal Santa Maria jew għal Vittoria, inti jkollu dak li jgħidu mel-tqiqi, powder mildew, il-mildew, jew kellha jgħidu l ukoll aħna s-siġġieru kunna jgħidu bewl il-ħmir. U abjad, hekk, alright? Ġew jistgħinilkom ukoll anke fuq il-sari x'għamel b'esperjenza tiegħu wkoll, jew se ġa ħaġa oħra, jaħan semmi l-ħurrija. Il-ħurrija. Alright? Ġew jistgħinilkom għaliex dan il-ħurrija tħalli ħames tim ġol ilma bl-istess pace, bl-istess pace illi jekk jien għandi 5 kilos, ikollha 5 litri ilma. U dan il-ħurrija ħadu saqbala fungiċida għal kontra mel tqiegħi. U nista' nużawh jiena flok il-kupru. Mela jiena 5 days, 5 tim, alright? Issa ikollok niexem inti xorta waħda. Ta' inti tikkalkula jissek ikun huwa nixxef, ikun innixxef, ħajkollok ittar konċentrat. Issa, jekk inti ħad tuża kupru konċentrat, jew kellha tuża wkoll inti s-salfer, il-kubrit l-isfar itrab. Alright? Il-kubrit l-isfar. Li ġuri konna tużaw bil-kalzetta. Konna ngħidu sma nixtru kalzetta tal-mami, tkonna xi hemm qatta u konna aħna ttatbu fih it-tadam, per eżempju. Alright? Dak kif jaħdem propjament? U għan istajdu komu koll l-esperienza tiegħi. Aħna konna mal-mi, meta konna sar, nitkellem 45 senin. Illi tmurx meta tlaxxemx, mur fil-ħodu meta jkun il-frisk. Konna nagħmlu kawin gate. Konna ngħidu mħabba n-nida. Issa, fin-nida dan, right, ma jdikx dak ir-riżultat. Għaliex, il-kubriċ fih is-salfer. Is-salfer, meta inħabtu jiena mal-wera, u jkun irqiegħ, il-wera hemm it-toqob l-istomata jagħmluhom, huma toqob żarri ma rawx bajnejhom. Issa, minn dawk it-toqob joħroġ bħal ilma jisu mis-sħun. Għaliex tafu li l-ilma sħanet tal-fuq. Mela l-ilma kiesaħ li jidħol minn ġol iruħ, jgħaddi inti minn ġo żgħajlem. Iż-żgħajlem huwa kanal tal-ilma ġewwa l-pjanta. U jitla lek sal-werqa u joħroġ lok water vapor. Dak il-water vapor malli jħoss is-salfer il-kubrita dik l-safra, dak l-isfar, dak jiffurmalek għaġdu. Jiffurmalek dak li għedju sulfuric acid. U sulfuric acid x'jagħmilek? Jaħraqlek l-ispori tal-mofa. Hekk jaħdem. Issa bl-istess prinċipju, il-ħurrieq, ta' dan l-istess, bl-istess proċess li jagħmilek inti s-salfer, ħaj għamilek l-istess proċess. Arren, fuq dwieli. U Marsilja, li huma avanzata ħafna, kontrati xi sentejn ilu, però sa tal-aħħar mor naħna Paternu fejn ġi expert miċċili u miċċili ngħidlek illi huma ħafna avanzati. Ċili huwa fis-South America,
qed importaw issa wkoll anke l-ċeri imbejjed fokaxex u l-Unjoni Ewropea issa għamlet ukoll deal maċ-ċeri li dan jistgħu jbiegħu f'pajjiżna wkoll fl-Ewropa, pajjiżna fil-kontinent Ewropew. Għandek din. Jiġifieri affarijiet illi jisiru iċ-ċeri kollhom bl-internet malar kont taf inti x'inhu huma imbejjed ta' kwalità. Jgħidlek isma', jgħidlek dak jitkabbar hemm jgħidlek jiena isma', jiena nippreferi xi ħaġa li healthy, illi m'hemmx il-kupru, illi m'hemmx il-kubrit, jien nippreferi xi ħaġa fl-agroekoloġija, alright, li aħna nużaw aħna il-pjanti slavaġ li għandna partita. Issa, ħaġa oħra, għandek għandek l-luċa. Ġieli spartu bil-pyretrum, pyretrum li huwa insetticida, insetticida. Dak jagħmluh mill-lux. L-istess. Jiena hemmhekk miegħi ma ġibx miegħi jiena. Illi kellef moħħi jaħra jien. Nurilkom li tikber dawk il-binjiet li jkunu plots abbandonati. U jgħidu tar-riġlu, pjanta tar-riġlu. Però jien naħseb għandna rit raġun, forsi kur hemm hekk inti għandhom dak l-istaj tħanorieru. Dika qiegħda ideali fejn għandkom il-bħajra. Il-bħajra. Il-bħajra x'inhi? Bettieħ id-dulliek il-qarabar idu l-affarijiet. Bla ħadha raw daqs ara, tibżax xar, din hi ara. Kassor ir-riġlu. Qed taraw ġieli rajtu għadak. Dika l-ewwel darba li rajta, kont ħaċċibdiewha miegħi jiena, kont ħaċċibdiewha miegħi jiena l-Olanda u kont rajnija fis-Senner. Konna rajnija fis-Senner ir-riġlu waħda. Alright? U il-bħajra ma timradliex. Tafu ġeħ taras, il-gwerra isin li kabjetek, jimmuffalek, jimmuffalek, u dan affarijiet kollha. Ejwa, dam il-fiċċa, jekk ikolli serra, per eżempju, ikolli 1000 xitla tal-arabali, jew tal-bettieħ. Jiena jkolli ġo, sari, kbar, minna, dik l-ewwel darba rajta. Minna, dal-professur, biċċieri, right? Illi esperjenza jina għalmenu. Jagħmel bl-istess mod. Fan borretkom il-ħurrijiet, jagħmlu minnu. Issa, inti trid tagħmlu dak tapplikah. Meta ma tagħmilx il-fjura. Għaliex? Għaliex iddarras in-naħal. In-naħal jekk inti ħajkollok il-fjuri, ħajġu għalih. Issa, għandek lejek pereżempju kalendula. Tafu xini kalendola, dik għalek il-fjura safra, kalendola, dik għerġu koll, dik id-dajja u koll, dik id-dajja u koll l-insetti. Koll u koll, mux bis bħala spuħija, imma bħala deterrenta l-insetti. Jena għandi problema bidwiet. Xinu għad bidwiet? Dawk l-aphids. L-aphids, xiamlu l-aphids? L-aphid jieġi it-taqqablek. Il-werqa. Juħodlok il-sum, għal dilatura, għakal istesprijiet, mill-li għal-dawna d-dem, għahna għal-dawna d-dem, xie għamlu dawk? Inti għulet juħdu l-ek id-dem. Issa, xie għamlu dawk il-laffidi, da dwiet, għaw minn jgħamillom, jgħajdillom u kol men. Per eżempju, jekk inkom tamlu borma, u ma jkunx mifxux, u tara fil-wiċċi tlalek gris, jkun fil-wiċċi, tal-ministra, u għaw tatfall li aħna kuna jgħu, u għom mek jgħet taqbate, jisub għal-brijed, jgħum gris jgħet. Imma għandek il-gris għandek l-iswet, per eżempju ċikru għandek l-iswet, li u perikolus. Fuq il-ħawħ għandek il-patata, fuq il-patata, xie għamil fuq il-patata? Iġollak il-virus, il-virus, li jifru il-virus. Għandek jgħet il-tabak, virus, per eżempju il-tabak, pejpux, id-daħlux iġħagġu s-serra bil-sigaret. Għax ġiri s-sigaretti kollu il-tabak virus u jirrovenaħ. Jirrajtu il-warrija. Serra sija għamil bleja, rajt, il-vizzju, għatlu biex biex bil-fors ta' skoraj, għatlu għara, jgħar mis-sigaretti, ekk, grazzi, għatlu prosi. Għatlu biex għatlu tabak. Għatlu ma tani garanzi il-virus inti, rajt, lew, għasbal, anka sigaretti, kollem nekaw, minimur, per eżempju, Nkom bil-pjanti, bil-sigaret, xie t-tiriħu tal-affar, il-virus faħajmur. Il-virus laqlejt laq bil-sigaret, jiprofa jfittex
xi ħaġa ħajja ħajmur fuqha, ħajduqha lil set iduq, right? Għax din natura li jmorru jduqhom, meta jduqux jagħmlu huma. Skusi, jirremettu jerġgħu, li joħduq, jerġgħu jirremettu x'jam. Jekk ikollhom il-virus u morru fuq pjanta li għandha l-virus, ikun iġogħlek il-virus. Issa, għandek pereżempju l-ħawħ anke mal-patata mal-pjanti. Virus isfed. Mela aħna dak ma rriduhomx dan dwied għax jistgħu xi ħaġa li ddejjaw. Dawn ħafna insetti għandhom it-toqob m'għandhomx pulmun, ma jgħidux bil-pulmun dawn, xi jagħmlu dawn? Għandhom it-toqob trakeja li għandi n-nifs minnhom, ventilazzjoni. Mek huma jieħdu l-oksiġen, x'tagħmilhom int? Titboq tagħlaq it-toqob, jekk għandhom it-toqob jien. Nini nini, nifregħhom. Kif nifregħhom jiena? Iżejt x'jagħmel? Iżejt? Iżejt jien sajru bih? X'jagħmel? Jibboħ. Għad provajtu qabel xejn iżejt hekk nifsej issa nifsejn akbar, sa mmaġġa dan l-inset, dak it-toqob żgħar. Iżejt. Il-liquid soap. Il-liquid soap. Naħasbu bih, naħsbu l-parti bih, arraj, tagħlita bih. Bihaw x'ħan żejdu jien? L-anjum. X'inhu l-anjum? Anjum. Basal. Tew ħasra. Aħjar basal. Basal tagħha tnejn, huwa l-baġġa tank tal-ilma, ħalli erba' tiegħi. Jien x'ħan nagħmel jiena? Jien x'inħu ħalli erba' tiegħi jibda jintenn dak l-ilma, dak kanu żgħar billi nħallatha jiena. Ma mutur tad-dar ta' 15 litru. Alright? Jiena nippreferi jkun għamel tliet imgħarref ma' żewġ imgħarref. Tletti maħref sejt, sewċu maħref liquid soap, nijġbor li gis-solution li għandijen minn dak l-ilma, alright, il-ġus li uħroġ li jena minn ġol, alright, minn ġol basal, ok, u imbex bieħ, u kuna ċartim imbex bieħ, u mela l-uqad imbex bil-settiċida, imbex bil-settiċida, bil-kimika, meta jidon bat ikun irnieħol minnu, u dal-affar, għanke kħambijaw, alright, ħagġuħra, ta' malaj, hija l-bajtra tax-xewk. Kulħadd jaf x'inhu dan? Il-bajtra tax-xewk ma' tliet polit. Pol, povra berbuxura. Dan minn fejn ġiet dal-berbuxu? Tneġġi fil-karozza miegħi bla permess. Tneġġi maħal safi. Għajdaqlajkom maħal safi. Dal-berbuxu ka' ħal safi, sa' sigu ħomma hawnhekk tagħna rada xejn. Għaw xi ħadd irid. Jifosterjaħ. Mela ħallu ħobs. Mela, il-pol tal-bajtar, ħanaq ma' sikkina. Għattaw felli, namel fieta, ma' 15 litru ilma, alright, naqtaw felli, nwodmuġu l-ilma, nħalliħ sokt, jibben ħalliħ jiena jissokja, alright, nħalliħ emmet, nħalliħ jirħi dak tijaw, u nżommu 48 sija bis-sejjed. Arre, jumen. Daka ħajkun sider. Dak ħajforma l-liega. Jekk jiena ħambex jiena l-issiġar tiegħi, jiena nipproteġija. Mill frostbite, x'inhu frostbite? Jekk ngħidu l-aħna ta' qassir dal-kesħam. U kienet kesħam, arre, speċjalment meta jkollok is-siġar inti. U irriħ għattalek ħafna mill-wera jinqasam. Meta jinqasam lek inti il-wera int ikun espost għal-mard. L-istess fis-sajf ġi nismatu bil-lupa, u iktar ma l-klima ħad itbiddel, iktar ma l-klima ħad itbiddel, right? U iktar ikun s-sjuf sħan, right? Ħajkollok il-vantaġġi u żvantaġġi. X'inhu vantaġġ? Il-vantaġġ huwa pereżempju l-żebbuġ. Id-dubja taż-żebbuġ, qassana l-oħra. Jekk ikollok ġranet illi jkunu 40 degrees Celsius, alright, dik kaput. Alright, jiġifieri mhux kollox ħażin. X'nagħmel biha jien? Frantik, nannittana, in-nannittana kienu jużaw l-istess taħlita mal-ġin. Il-ġin. U kien jibajdu bih. U l-fili, alright, kien jagħmluhom bihom. Saqsu ħatar. Anka għawdex. Arra, inna nittana, tisamu mamnu antik. Arra, jena lino, il-mamma tijaw, dan lino, il-mamma tijaw, kelli il-privileċ li taqba il-mamma tijaw, li ħallietna
kif ta' xorilu, illi ta' 90 sena, ta' 90 sena kieda tħabrek ġolqa l-aħna x-tal-melliħa, kod nammera, u bad kod namur naħna ħadna grupp minn San Pawlu l-Baħar, nifta' u kienet ta' bidlom diskussjoni, u rajqi maħu, u kif kienu jiexu dal-affarijiet. U l-pol tal-bajtar, ma kienx ikun hemm familja li ma kienx tużax. Issa jien kif ħannu żaħ jien. Jien ħannu żaħ anke għall-kontra l-lupa ta' sana. Ikollok l-aħtrieq. Speċjalment jekk ikollok tnuqqas ta' ilma. Jew kemm qed tkun qed tsaq id-dinb ma jkun mielaħ. X'għal jiġrilek inti jekk l-ilma ħajkun mielaħ inti. Int m'għandha xejn temperatura ħajkun dak ir-risfel jitlek bin-nofsinha ħaj jaħraqlek inti s-siġar. Protezzjoni s-sugu tal-pol tal-bajtar. Għarajt, il-fil għara kem għanna ġej, mux bil l-għodon għara għahna, xie għamil għara ġej. Malaj, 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 fremmu l-fliċtu, daċċajna għara. Samme l-kom il-sebbuċ. Għandi u kod mus. Mela jena, xabbu naqbat issa id-dubbjena tal-front, id-dubbjena tal-sebbuċ. Ta, dan u għarajt. Lux kon tal-edna, u l-kun xaffaċi, naqbat jena namel toqba, nipreferi jena namel għattu, għarajt, namel toqba jek musmar, din mhux ideali, musmar, nagħmel musmar, forsi naħarqu, wala qafa nagħmel musmar, biex id-dubbien tal-frott tidħol eżatt. Id-dubbien, u x'ħal nagħmel hawnhekk jiena? Jiena hawnhekk. Qabel ġejtaw, billi ma kelli ċans naqbad biċċa ħuta u nagħmilha fil-liquidizer lis-sinjura tew wara għattela billi tieġi, għattela ġibi daqsxejn, għattela ġibi daqsxejn ħamrija, għattela taraħ. Vera, għax vera, ta' ġibda ċaħ għamrija. Ġibdi biex nuriku, illi da' sekk irrid nuqsa jiena. Naqbad isu smuti bil-mati, għara jħan għamme smuti. Mej għan naqbad 10 grammi, 10 grams, importanti li, il-taħli tikbad, 10 grammi ma litru ilma. Mela jien litru ilma, 10 grammi ta' ħut, ma' feċ, bil-liquidizer. Għarra, bil-liquidizer. Imma tabel il-ħut, jekk tabel il-ħut jiġbed iktar lill-dubbiena għax jitfettex lila u ma tippreferix iż-żebbuġa. Ta, jien tippreferi l-ewwel għax jibiċċuġ. Ta, mhux injoranta, jitfittex. Bara x'għan nagħmel? Ħan naqbad dan jiena. Alright, immaġinaw li dan huwa mafeġ. Uħobod bu flittru ilma. X'għan nagħmlu flittru ilma? Nixxekjak sewwa, naqbad. Ewa l-bowaw ġelar fil-xkunjen, dan jinteresaw, jinteresaw, jien, ħajkoll jirba toqob, latu, mindendel, ma zebbuġ. Issa, għazan se kom istoqsi għalli, il-kom. Id-dubbien, fl-ima parti ta' s-sġra imur fil-ħodu. Użan moħkom. Ix-xemx minn fen titla? Mil-vant, mill-ek jien għandi s-sġra, għamna kif idin. Għamnek il-vant la' maħseb. L-vant la' maħseb. Mele kien għandi s-sġra, da' si xaw. Fejjat, il-vant jgħat jgħat proċet. Mele kien għandi s-sġra kbira unek, ta' z-zabbuċ jena, jena, jien, namme fiskun fuq għara. Namme fiskun, imma id-dubbi fil-ħodu, ta' fejn imwollek, fejn il-wara kun sħu. U jekk fil-ħamsa u nofsi s-sitta fil-ħodu, għaxu billej, imħabba s-sirda, ikun daqxem maċe, xmu jfittex u għasħana, ħaj mwolla finnaħat għal-van, me finnaħat għal-van minn l-tnejn. U meta dawn jintlew, meta dawn jintlew, all right, mbiddilu, dawn ma tkunx flus, dawn ma jqomx flus, din hija metodu, tmok tuqgħod tixtri sofistikatu ta' fuq il-flus, dawn hu affarijiet, illi mod sempliċi taħseb. Issa, malaj, malaj, kien nurilkom xi ħaġa wkoll ċertu insetti. Mela. Mela, dan issa bejdilkom dawn il-ħin. Dina nafu xi il-ħurrieqa, qegħdin naraw nurilkom semmet iqiegħed tarawh. Mela, il-kalendula u dik li semmejtilkom jien tar-riġel. Grazie.
Aw, aw, għara, naraw għon, jekku kol, naraw. Tillu, għas li kienu n-efficienza? Ta' għara, għara, ta' billu għara xemx ta' għamil, ta' jek n-bissa, ta' jek, nġet għalli għalli għalli. Għaw, nek, barra l-bajtra ta' xewk, nistaw nużaw din, għaw minn għandu kol minn għadi. Għara, il-familja ta' noj forbja, ta' jek. Għaw, nek, għandu l-olija vera, ma' ġibċa l-olija vera, ta' fjuna l-olija vera. Alright, olja vera u koll, li għanda u koll, nistaw nużaw u koll fil-hidroloġija, alright? Għawnek, għedin naraw id-dwiet taraħ, alright? Id-dwiet, per eżempju, minn għandu l-fuq, bħalissa taraħ, kemm ikun ħafna oħxon, għax ikollok ħafna minn bin. Il-periklu nagħhom mhux għax jieklu biss, għax iġorru l-virus. Għawnek, it-taħlita, alright, x'rejtkom jien hawnhekk ukoll, alright? Din hija d-dubbja tal-frott li ġeħ tasaq issa jitkellem ġew sibi fuqha kif jagħmilha hu. Lid-dubbja tal-frott. Din tbejt jikkonferma li dan li hu ekspert fuq l-insetti ma tnax il-ġenerazzjoni saret. Din kull waħda minnhom bidem bi wieħed ieħor erba' bajdiet taħt il-qoxra fuq il-frott, fuq il-ħawf, fuq il-kum. U immaġina wkollok 240. 240 bajda bidek. Immaġina għax il-ġenerazzjoni, meta jifaqsu xi għamlu. Għal-bidu, għal-Mejju, Ġunju, meta ġabu l-ħsara, imma nawissu, tant ikun hemm minnhom illi ma tlaħħaqx magħhom. U dawka qegħdin irrabu resistenza kontra l-kimika. X'inhu aħjar mezz? In-nassa. In-nassa. Tajjeb? Aw hija din ukoll sistema li tħallas għalija dan naturalment aw trepp għall-fruit fly, alright. Dana nematodi, xinu ma dan nematodi? Dan ma narawx, taraw li ruq dan? Dawna ikunu zibi, għanna problema kbira. Minn għandu s-sera rawaw diex, jafxat najt, għanna melododine. Problema kbira. Għandek ukoll minnhom dawk, inti, illi iġorru lek il-virus fidwili. Right? Dan, kważi f'kull imkien. Kif nista' neħles minnhom jien? Ejja, il-mustarda. Dan huwa fil-living nematod, ikun ħniex. Ġoħam, ikollu il-miljoni minnu. Kif innaħħijom jienek ikolli per eżempju s-serra, jew nistinja jiena bl-istil li huwa għoli. Jew kellha nagħmel jien bħal kejl, nafu xinu, tafu xinu kejl, kejl, korrekt? Ara, għawwa steam sterilization, korrekt, kif qed jisterilizza, li huwa għoli ħafna, korrekt? Jew nistgħu wkoll nagħmel steam sterilization jiena, forsi x'darba qatt nara xi trailer li jkollu dawn il-hot water heaters fuq it-trailer, ikollok żiemel. Trailer, zimen, illi inti ikollok dawn illi saħħallek il-boiler. U jekk jiena f'Ġunju nibda fis-sitta ta' filgħodu, sad-disa jikkargali tella li temperatura 80 grad, sensur, jien imur nisterilizza. Sa' kemm imbattal u nimla l-ilma, nista' mur ġewwa oħra, barajt, u nibda xogħol fis-sija. Però għadda barajtx għalkemm kont preżentajt jiena ma' inġinier din biex forsi Malta. Tapplika jina t-nemmen li jkun nifju zazuħ u jitħajjar juhu l-fondi u koll la buħet juhu riġi xie 400,000 trailer komplu living. Emma 400,000, jistet ta' biznis. B 400,000 juhu fondi 85% u 15% juhu raġomu. Imma għandek investiment. U għaraw da' xejn, għarre, dan, fene kollok il-nematodi, namen minn dan, jiena, għarre, umbat naqlaw bl-erup kollox. Għarre, u nkun mezz mekkaniku jien jgħidulu, mekkaniku, illi jgħid naqlaq il-nematodi bl-erup kollox minn fuq, għax imorru fuq. Aw, nuqqas ta' magnezju, alright, u nuqqas ta' ħadi, semmejtukom l-Ingliża, hawnhekk għandna defiċjenza naw, in-nuqqas qed ikun ukoll klorosi, x'nistgħu nagħtu wkoll insemmejt l-Ingliża. Imminti għandek l-alga fil-baħar, il-brown alga, il-green alga, l-alga nemmen fija ħafna jiena, is-seaweed. Dak li titla' jinnem minnħam. Għamilta jena applikajta, kelli jien kompost, box, laħallatta jena, l-ewwel silta, ħallejta kien ħasel. Kont iwadda bl-ilma li niġbor minn ġotri għal ġodin il-vaska, fejn kelli jiena l-alka, titlaħlaħ, alright? Bl-overflow u jibqa' sejra triq. Però dik l-alka mbagħad wara sena jiena li kienet fixxitwa maħsula, kont inħallata mad-demel tal-baqar u l-art tiġi bellezza. Bellezza, wara xkont nagħmel jien, beni dwil u ż-żebbuġ. Jiena nemmen ħafna illi f'Ottubru, nizra jiena, iż-żerrija
taċxej ħalli iżomni l-art jiena r-rajn il-ħaxi s-salvaċ u il-dik xeħdu l-vicċa faba il-ġubina r-rajn il-ġubina ħallata il-maħlub jiena nisraħħa wara xarejn li tkun bira nimmowjaħ nżomurek f-marzu nistanħartu mill-esperienza tijaj fidwili kien berradda uħra wara li konna ħart konna mill-bettijaħ u xtoma fiħ il-bettijaħ taf xandaj svantaċ mill-esperienza jekk il-bettijaħ issillek missjura int tinsiex idet kabbar b-motijiet naturali il-nemel jabrik kollu għara minar invit jiġi jitħollu kezek ma zokra ek u jitħollu ġo mela meta jkun missjur tittiġbru għax il-nemel jitħollu kalli jimbarkali meta jra l-nemel tajt issa missjur daka għara dawnu maffari kibet osservu għalix għax fl-arka għanti għandek ħafna għanti elementi illi huma naturali u mi sojx flus tal-arka għanzi namlu pjaċir li d-departiment da li naddaf li nadda fi xnu tana li jinti tuża bħala risors bħala dema jħor alternativ tajjeb hawnhekk eħa ġoħra faqus il-bin il-faqus il-bin taqalawx ikolkom għal ħin għandha sejjeħ taqalawx dik hija d-dar naturali għandna makola alright barra nanna kola inti għandek ħafna sett ukoll jekk inti rnexxielok ukoll f'alqa tiegħek tagħmel vaska żgħira vaska għall-ilma ħejġu l-helikopter taf il-helikopter dak jagħmel il-ġid dawk l-insett irriduhom aħna dawk irriduhom għax jiklulek id-dwil inanna kollha f'kemm tikollok anke kollok xi erba' siġriet fejn anke jiġu l-ħottaf il-ħottaf taf kemm jiekol int ħottaf int insetti nemus dartejn daqs kemm jiżinu piece immaġinaw għalhekk kemm jiekol u biex jitma l-infraħ tiegħu malaj dawn għaw insetti li semmejt il-kom jenna huma kollha happy dan terraħ bħala parażita fuq insetti oħrajn, ok? Li ma nistax nurikom ukoll, ta' huma ta' daqshekk, ta' li ma nistax nurikom ukoll, huwa wkoll il-BT, il-Bacillus thuringiensis li nistgħu ħaltuh aħna man-noħħala li huwa tajjeb ħafna bħala batterja għal xiġġamja il-larva. Tal-farfet, il-farfet jagħmel caterpillar. Fl-ewwel ġranet il-caterpillar jekk jiekol il-BT Bacillus thuringiensis u berispett kollu intkom tridu tkunu tafu x'inhu l-insett jekk kienet nitkellem jien fuq dubbiena hemm Bacillus thuringiensis BT apposta BT israelensis اللي يخدم فوق الفريخ الزار تدوبين يكين عند هنفوس عندي البيتي باتشيلوستوري جنسيس تنبريونيس اللي يخدم لين فوق الهنفوس ويكين اتكلم فوق الفارفات والفارفات والبحري وما لبتوكترا لستس فاميليا عندي بيتي أبوستا اتفيري مش المرة دال حنوط ولا يوتيني بيتي يينا اللي قلنا يكين خل الدليا ما caterpillar tal-farfet labja, per eżempju, jiena demun għadlu, għax hu jista' b'mod ġenwi ma jkunx jaf. Alright, ma jkunx jaf. Int qed tkun taf b'rispett kollu. Daqs kemm tista' tkun tabib tiegħek tal-arqa tiegħek u ħallek ħaġa oħra. U mhux bil-fors ukoll għax irnexxa taħdik jew tal fl-istess ħalqa tista' tarawha din. Alright, ġieli kollu pereżempju radda, għajdilkom din ikbar lezzjoni li. L-ħat jena. Tukollok raddek, ta' sejra frott, imma dik jibba toħloċ. Ma dik jibba toħloċ. Ma ta' jien inti għallin ma laqs l-oħrajn. L-oħrajn ta' jien. Ta' xindu najdu. Il-rieħ jahbaħ jek ma' ċertu kantoniera. U l-dik jahki miktar, u jtawar iktar. Għallin bil forsi tuħu l-miktar. Dik evaporation. U nejnilkom bidu speċjali. Mela, meta kont jena l-iskola fil-bidu. Jiena kont kelli l-iskola tal-agrikoltori kont wieħed mill-ewwel teachers li bejn l-iskola tal-biedja fis-sebgħinijiet. Niftakar, kellna aħna dejjem mhux aħlin għall-lapsi, nu familjari in-naħda s-siġiju għall-lapsi. U tfal aħna dak iż-żmien kienu kollhom it-teorija l-apprentisti u l-pratika. U konna nħarqu għaliex kien hemm xi ħadd
illi inħallu l-pastart u wara wara xi ġimgħa jew wara mistart dan pastart ikun maqluħ. Ferma fost oħra ma stajniex għax xi tagħmel temp jieħuda. Qatlu xomru sew, qatlu ħadarhom forsi pallu gustus, qatlu ġeneralment, qatlu dak kull il-maltien, qatlu dak huwa jagħmel defendikazzjoni, xejdu dawn ma jersux xlow. U kien hemm ġewwa ħabib tiegħek, qatlu xomru sew miegħek. U morna żomm tlaqna mill-ammeri mill-iskola, għax dak ir-raba konna naħdmu ħana, u morru għamil muxa. U laqqas konna riħ ħanajli infernali. Aqqas, aqqas konna għadnak. Domna ħames minuti. Tum, fuq il-karozza, fuq il-Land Rover, kellna Land Rover. Bastarda, minn daħna, għalot bastarda. Għalli, jgħal mux ta' kem minnu, għalli, U xinti, għatlu għara daħna xe il-bastarda, xe t-jam minn għalli. Jgħal għawek jisu zograge, jgħalli ħek il-fuq, u jgħalli għalli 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 Min jaf xa tjamlu, il-bħiġa neddikom law. Daqs kem tistaw kullu tafu, u batan il-mawħedna. Għaw ma jwaċċejn inkablu l-ħaxix, mux għax vera kienem xaħat, għax il-riħ ma jippermettix. U għan jisabet testew, għajli. Għani ħagġa zejda ma, id-diet l-Ingliż daw l-ilma ikwal weċ. Aħja, ejwa kilo kilo ta. Pero għot għattem fuq tal-naniħ, fuq tal-ħurrija. Il-ħurrija tukum concentration, aħjar ta' mluħ ta' ġawtu id-dajjaw. 1 to 7. Ġew jsejdilkom għamel għamilna post esperiment, għamilna post esperiment. Illi għamilna aħna apposta fexxejna bih u ħraqnieh. Biex nagħmel differenza. Fuq il-ċitru kontra xiex. Iċ-ċitru iwa, l-Ingliża għax iċ-ċitru bata ħafna bin-nuqqas tal-ħadid u tal-magnezju. Allura bl-Ingliża dawk il-minerali. Ejwa, mhux ġeneralment bħalissa tikabbar. Palissa tkun fjakka, palissa temperatura miex għolja. Allora, il-range irid jitfisset. U iktar ma nfisduh, jiema qatt nidħolkom huma fuq iż-żabra u dan l-affarijiet. Importanti ż-żabra li jkollu ventilazzjoni ta' ġewwa, alright? Biex, foliar spray, foliar spray, minn fuq għal-isfel. Biex, skużi? Għal-affarija fih iż-żar palissa. Ma importax, miex problema, ta' importanti li dan, jissaħ. Ħaġa oħra, għaw minn is-siġar ukoll li tal-inta wkoll mill-Iżraeliti, dik mill-Iżraeliti. Jien ma semmetilkom xi liquid soap u dal-affarijiet, jiena jagħmlu l-frifet fuq is-siġar, ibexxu minn fuq, jiġifieri sapun, ibexxu jagħmlu bit-timer, jagħmlu u jbexxu l-kowa u taf kif huma xhom miema. Issa il-pajta aħna nagħmlu nżaw. Għalla sider, norku ħedambi. Tajje, biwa, għax ta' kjara, da' kif forma liega. Issa, jekk inti biex tevita wkoll l-aħħar waħda jgħol, għax issa jgħol ħajtħol, l-aħħar waħda. Da' kan istaħħaltu mal-ġir jena. U l-skuk ta' s-siġar, ta' kollox, eukaliptus, s-siġar tal-frott, jena imbajjat it-skuk bieħ, għax indejgħu, il-ġir ta' jibħafna wkoll. L-liega, u dawk li insetti li jittu li korrel, li jgħu l-sara, jinn nebitu. Xaj kolli li għafaw? Maduraw, kem jessiċ għanda bżon tikber biex ta' tina l-trott. Ġiviri, normalment għetna razzabuċ, li għetna ħallu bis ftit piedi, għetna ħallu bis 3 piedi, ben siġra uħra, għetna ħallu bis 5 piedi, 7 piedi, etc. Ġiviri, għetna arbuż is-siġar bil-ħsib li jkollu dak tal-prodott. Fil-verita, meta tqara bis-siġra, qed toħloq l-ambjent ideali għall-mart. Allura daqstant importanti li nżommu ċertu distanza u mbitwin nistgħu nagħmlu pjanti oħrajn ħaxejjeġ eċetera. Affarijiet li bdejna naraw kif aħna nistgħu naqsu l-mart ukoll kienet it-tisqija pereżempju. It-tisqija fost iktar affarijiet li tista' jekk inti żżid l-art imxarba fil-ħamri, l-art imxarba taħt madwar is-siġra tiegħek, jista' jkun li qed toħloq l-ambjent ideali biex trabbew ċertu insetti. Għal daqstant. Kemm inti tirregola tisqija jagħmel differenza. Aw minn pereżempju jemmen li ssaqqi l-art, tifqa' l-art siqja darba kultant. Fil-verità, iktar ma jkollok tisqija qrib u ftit, aktar qed tagħmel kemm ġiet għall-pjan għas-siġra kif ukoll qed tagħmel ġiet għaliex tnaqqas iċ-ċans li jkollok umdi ta' għolja u żżid iċ-ċans li jkollok il-mart tansetti eċetera. Okej? Fost l-affarijiet ukoll li huma interessanti huwa kif inti tista' tagħmel is-sistema tal-companion planting. Mario tagħhom idea diversi. Fis-siġar pereżempju li rajt effettiv ħafna huwa li jkollok ħafna herbs
per eżempju il-nanif, per eżempju il-ħabba, eccetera, madwar il-zok ta' s-sġra, il-għalix fent bej il-sugsa, għanda tendenzi li jkun hemm dawn l-irwejjaħ din ma terżaqx għandak l-ambjent, għaldaqstan mal-ponka per eżempju tista' tagħmlu numru ta' herbs dawn jistgħu jbiedu il-diversi twiet, speċjalment fiż-żmien tagħhom, fiż-żmien tas-sajf. Alright? Jiġifieri importanti li noħolqu ambjent li mhuwiex ideali għall-inżetti. Fost il-miżuri wkoll li nistgħu nagħmlu huwa l-mod ta' kif niżbru s-siġar. Iż-żabri hija metodu ta' kif inti tista' tibda tnaqqas l-ewwel mart fis-siġar. Jiġifieri jekk taf tiżbor tajjeb, taf tneħħi u telimina il-postijiet fejn is-susa pereżempju tibda titrabba, qed telimina ċans li s-siġra ikollha problemi ta' mart. Naħseb waħda mill-affarijiet li ma tax nitkellmu fuqha għax aħna umani nħobbu jekk is-siġar potenzjalment tina 50 frotta, nħobbu noħdu wkoll dal 50 frotta, ma nħobbux inċedu frotta li frotta. Però qed naraw kultura ġdida diħla u hija interessanti ħafna ta' kif intejbu l-kwalità tal-frotta u kif innaqsu l-ċans tal-mart. Dan il-metodu jisejħ fruit thinning. Fruit thinning huwa metodu kif inti għandek anqud frott u tibda tnaqqas frotta l-emmulaw. Meta qed tnaqqas l-ammont ta' frott, inti qed toħloq wisa bejn frotta oħra biex il-frott jikber aktar u jisbieħ, apparti minn hekk qed tnaqqas dik l-umdi tal-li titrabba bejn frotta oħra. Apparti minn hekk is-siġra ħadkun aktar ixxamplata biex il-frott kabru. Għaldaqstant għandek diversi benefiċċji f'dan ir-rigward. Fruit thinning Malta għadu pjuttost kunċett li m'għandix qed nara jiġi pratika daqshekk. Però jiena kont Erasmus ġewwa l-Portugal fuq ġewwa Vineyard li dawn kienu jippratikaw ħafna l-fruit thinning. U meta bdew isidu tal-proċess fejn jibdew jisu litteralment jiżbru l-frott, bdew jiskopru li qed innaqsu l-interventi ta' kura ta' mart iktar minn-nofs. Jiġifieri frankaw kemm spejjeż kif ukoll żiedu l-kwalità tal-prodott tagħhom. Jiena naħseb li fil-verità il-mart jiġi fuq il-pjanti mhux biss għal raġunijiet li għandek il-ġirien forsi ma ħadu s-sib eċetera, però għaliex aħna ma nipprevenux tajjeb. Normalment jekk aħna nieħdu ċertu miżuri biex nilqgħu il-mart, iktar għandek ċans li tikkuraħ milli bil-kontra. Fil-verità, ħafna mill-fungiċidi, per eżempju l-issib, l-iswieq, huma aktar preventiv milli biex ifejqu wara tisbol il-fungu. Għaldaqstant, nippreferi li kieku nuża ċertu miżuri biex il-moħħ ma titrabbix mill-ewwel. Okay? Per eżempju, fost l-affarijiet li ma tantx nisma' fuq huwa fuq il-moħħ kif jaħdmu fuq is-siġar u l-pjanti tagħna. Il-moffa normalment għandha tendenza li titrabba ta' jkollok sħana u umdità. Okay? U nistennew li meta jkollna sħana u l-umdità għoljin, il-ċans tal-moff huwa ikbar li tkun preżenti. Għaldaqstant, moffa ta' fuq mhux ix tiġġieled l-aktar bħala moffa, ma tix taħsbu li tiġġieled. Għandha enemy, għandha ġellit li tiġġieled sewwa magħha. Għandkom idea? Moffa ma xiex tiġġieled l-aktar. Moffa tiġġieled ma' moffa oħra. Iġbjek għanna kapaċi li konna ambjent ta' moffa f'tajbi li qegħdin nippreżentaw ma' l-moffa f'sina kapaċi li dawn moffa f'ikontrallaw. Moffa interessanti li skoprew ftit ta' snin ilu kienet trikoderma. Trikoderma hija moffa li tgħix fis-saf tal-witx tal-ħamrija fit-toksoj. Li trikoderma qed jużawha reċentament biex anka dina tiġġieled kontra l-moffa f'sina. Fil-pjanti, għed jużaw anka sterilizzant fil-qassi ta' żbir, per eżempju, biex dina tiġġieled kontra moffa li tkun issetgħu trabbew mal-għodda tagħna. Okej? Iġveri moffa normalment it-tendenzi hija li tiġġieled ħafna iktar ma' moffa oħra milli tista' tuża kollha kif affarijiet. Semmejna sabun semmejna affarijiet oħra huma kollha tajbin, però l-iktar miżuri ta' kontroll huwa li jkollok moffa oħra preżenti. Il-ħamrija per eżempju toffri l-iktar ambjent kbir ta' moffa li jista' jkun preżenti. Għaldaqstant iktar maħna kapaċi jikkonservaw sistema tal-ħamrija, tajjeb aktar ħajkonna ċans li l-mart ħan ikkontrolla b'mod tajjeb. Mhux ħan tawar fuq da' suġġett ħan tidaq xi wisa għal Joey u kollega tiegħi li ħajkellimkom aktar fuq l-esperjenza tiegħu bħala bidu organiku ilu madwar 11 sena jipprattika din tip ta' bidja fiħajdikom diversi eżempji fiħajdikom idea ta' minn fejn beda u introduċ naqalil innifsi. Jien jisimni Joey. Kom biżar bitti ġoħġa, bimu jgħu ħati minni, nizet bimu jgħu peppi. Ta' jieb, mela, jiena bħal-muqal il-kommario, jiena
bidwej konvenzjonali, jifieri kont nuża pestiċidi, kont nuża Roundup, u kont nuża kulux, kont nuża nitrati, kont nħammex l-art, nħammex l-ajru, jifieri mhux ħaddis. Il-biċċa tax-xogħol jiena bdiet minn konvenzjonali għal organik kienet sempliċi ħafna. Ħafna. Jiena kont nagħmel ħafna frawli u darba kienet tifel mejk għallu forsi 10 snin, jew 9 snin. U dan jgħat ta' tifel rid jieħor frawli bil-forsi jiena kien biċċa ta' respajder. U aħna tux jibgħod, x'inha bro tux jibgħod frawli imċobsa bil-periodu. Issa tgħid ikont iżommu iż-żmien ġieli żammejtu u ġieli ma żammejtu. Għodna għal-kalmu għamil għati juħar u bħal mal-muni. Għaxin ġejt minn background li jizor l-pestiċidi, jisum xejn u xejn, għax minn għal-jom dok juqtan l-insetti bess, għallura jiexi xaħġa illi xejn u xejn. Illum jittix għatamela, għax illum biex prodott daħħar il-prodott il-pitkanija u jwaf u kjandu l-ek il-sembr su t-fekċa, għartu ma t-ċejn. Tajjeb, u biex montaw għart għat-tefel għalli li għal-farijiet li t-istamil l-aktar għalli zaħjib għalli ma għajjena li t-tibel fija għalli naf li ma nistax li kollax fija li t-fajt. Dan għalli t-kellmu raġunament għat-tibel zaħjib. Għalli u t-fall ta' kwafajiet uħra ma jħuċ jiflu għu jimudu. U jina nasib kiet law li kbar talim għalli għajti. Aħna kull taħna għadu għafur grawt li kodin użaw l-affarijiet. Illi tan tiġi xejn mhux xejn bħal-min minnu dilettant tal-jaħdem in-nar. Tan tiġi xejn mhux xejn, illa qas jiġi quddiem għajli ħin jista' jwaġġaw. Veru jew mhux veru. Min ieħor biex irid jixxabbad. Jiġi xi ħaġa biex xejn għalih. Allura inti tiġi festra meta illej tuża l-pestiċidi u għalek minn tagħmel ħsara taħseb l-insedju. Jien l-ewwel darba li rajt il-pestiċidi quddiem għajnejja. Konna xejn ta' defer kalla 5 snin, niftakar konna fil-festa tal-Vittorja, ma' nonni u tizzijiet, u ġejna kulħadd minn tifel u minn hekk. U niftakar daħal kummissier iż-żgħir qallu ta' qallu don li biex xogħol mel lejħa. Kellu fi xkun trena milju bit-tappa bjadu. Qallu jwa qallu wisq ixtu wieħed. Qallu war faħħu li fixku qalli ħalli nlaqalfu u nniżlu bl-ma miegħek. Meta ninżel reportej. Nisib biss jaħdollok, ma kienx hawn wieħed, nisib kollhom nafu. Daw l-affarijiet ċedin jgħamlu, ħafna minnhom qed użaw l-affarijiet, għax il-WHO ddekjerat li deqgħet jieħor kull-kanser. Ħan saqsi mistoqsija, ħobb insaqsija dejjem jiena. Min hawn minnkom hawn? Jew niżumbax. Li jew qrawa tiegħu, jew xi ħadd li kellha fittieħu l-iskola, jew xi ħadd fittieħu ma wrex bil-kanser. Jew mhux semgħu għalija. Għax jien l-antenati tiegħi naħseb kellha xi 12 ferrazza tiegħi li ngħidu dawn l-affarijiet. Minix qed ngħidu bil-ħaxix biss, minn jaf kemm kellna ħobs pereżempju imsaħħam binjom bil-saba bil-ċom, eccetera, eccetera. Edin hemm għandna l-wifi, għandna l-exhaust tal-karozzi. Jiġi dakhom huma ħafna affarijiet, qed jieqerduna ma nistgħu nagħmlu xejn iżjed, imma dan inqas li nevitaw ċertu kimiki minn fuq il-ħaxix tagħna li nistgħu nardu mingħajru. Hija xi ħaġa li tista' ssir, u ħanurikhom għaliex tista' ssir. L-ewwel tliet snin kienu daqs xejn diffiċli għalija. Għaliex? Meta ma tkun tuża pestiċidi tkun qed toqgħod ċertu tip tanzetti li jistgħu jgħinuk. Għandek il-nandabola, per eżempju, għandek id-debba ta' xitan, għandek xorti tip ta' brim, ħajk għallek iż-rinġijiet, il-grem xu. Dak kollha inti ħad affettwa meta tuża pestiċidi. Pestiċidi, erbiċidi u fungiċidi. Kollox ħad affettwa. Hemm fungiċidi għal marta l-abjad tal-bew l-inbir, per eżempju, illi meta tbixxu inti sa 48 sija mara tqila tidħol il-kimika tagħha tista' tagħmel sola tarbija. Kemm hawn bdew jafu għadi. Min jokk kemm ikollhom forsi t-tifla jew il-mara tqila u daħlu hemmhekk qrabali qed toqra 48 sija. Jifieri qal kemm hemm affarijiet daqqas nagħtu każhom aħna. Kemm hawn bdew minn kemm hawn? Ma ħadd bidwi hawn. Taraw intom qabel tusaw il-prodott xi ħsara jista' jagħmilek fuq wara. Ma nagħtux każhom, għaġġejna fuq il-granti tinni ta' kien hemm biex joqtol ninsel biss. Nużaw il-manti, nużaw maskli, nużaw rekord. Niksu kollhom kien il-kwali tagħna bħal ma jħroġ l-ara jista' jidħol minnha. Kemm impejpu aħna u naħdmu? Jew niklu xi biċċa ħobs wara. Ħbieb noqogħdu attenti għax naraw ħafna nies mimlin bis-saħħa minnhom ġejjin iżejjrin onkoloġija u spiċċaw għandil-bambin. Mela.
Issa, jekk hawn xi ħadd ikollu xi mistoqsi waqt li qed titkellem waqgħuni u ngħidilkom, ngħidilkom ħaġa oħra. Tajt il-kunsill leaflet immarkat b'xerti riċetti tal-ħurrija ta' kif tagħmel riċetti bil-bżorr aħmar. Issa hawn dak jew jibagħtulkom email jew inkellem il-ħadd forsi m'għandux email jagħmlulkom kopja. Tajjeb, ħalli jkunu aktar ikollkom kopja ta' xi din ngħidu u affarijiet li forsi ma ngħidu ħaġa iskampawna. Mela, għawek ħadurikom, il-sistema tal-raba tijek jifini, fejn tal-għu laħdar, għak fejn għadar raba jena. Emmek jiet il-partner ma jissar jiet bejn il-melliħa u il-malkota. Nasib għak t-raq minna ħadar imġar tal-għu dik il-bicċa ponta li jiet emmek ta' jiet. Il-post u mdawar bixxari, għalija li u mdawar bixxari u għu diktar post biex taħdem dak il-kortura organiċ li s-satamil. Għax inti ħajkellek ix-xari ħafna insetti. Li inti hemm mhux naħat infest, laħat taħrad, laħat tuża l-ebda kimika, għal hawnhekk qed inhem. Garanzija li ħajnu. Għall-ewwel bejt għadek bir-raba. Kont nara raba tas-siġġiju, kien lo raba 20 tonna, kont bejt kemm jiżgintilu, kien naqriet. Imma llum ngħid jien infortunat għandi tkittib ta' raba. Għax inti bada jkellek ħafna ħejtun. Inti ħajkellek ħafna biodiversità, l-insetti li jistkappaw hemm ġew. Issa dik l-idea li titqaxxar il-ħaxix kollu li jkun hemm, dik mhix tajba, għax inti jekk qed innamna kola, nagħmla kura titfejn tiegħek. Ma nistgħux tħawwel il-pastar titti u l-kul qarabha u tippretendi tagħmel hekk. Tgħidilha jagħna nagħmna kola nagħmla kura titkun hemmhekk, tajjeb lesta biex nibdew jiġu insetti tibda tikkaċċa l-insetti. U l-insetti tridhom ukoll. Għax minn kellhom nagħmel kolla ma jkellix jiekol. Jiġifieri inti li tikollok bilanċ, tajjeb, ta' insetti li jgħinu, u ta' insetti li qegħdin hemm biex jieklu il-pjanti. Issa jekk il-pjanti ikunu 100% b'saħħithom, mhux ħajfettihom l-insetti. Mela, jekk aħna nieklu dieta tajba u taqbad din il-influenza x'i ġri? Nagħmlu ħames tiegħu jgħaddi imma mhux qed jiekol dieta tajba x'i ġridu. Ejja nsemmu lok il-pajjiżijiet fi gwerra, il-pajjiżijiet fi t-tieni għad-dinja. Dawk isiru, għax ma jkollux dik is-saħħa sa jsir kapaċi jiġri tal-qrar, dwar il-pjanta tkun. Tajjeb. Mela, hemmhekk jien għandi 10 ettari jisu mit-tomna beħdu ikbar. Xari u raba. Hemm bejn 75 u 80 tomna raba. Tajjeb. Naħdimhom jiġifieri mhux kollha ħaxix ta' għandi nagħmel minnhom dejjem is-sarra inti għandi fejn nitkassar ġifieri biex indawwar għan-newwa li importanti ħafna. Issa, is-suċċess x'inhu? Jekk inti ħadd tagħmel il-frawl li tuqgħod tiġi tgħidlek tagħmel il-frawl is-sena tiġri tagħmel il-frawl, x'ha kellek il-problemi. Ma inti trid iddawwar. Titbiddel dejjem il-familja tal-pjanti. Jekk ma tagħmel xejn ma jkollok suċċess. Kif? Crop rotation, eżatt, aħna ngħidu l għan-newwa. Mela, issa, dik il-biċċa li għandi jiena, dik il-biċċa li hawn dik jisa kaxxejn, dik hemmhekk hemm żewġ tip tiegħu li huma konvenzjonali hemm. Mela kien għandi għandi vantaġġ li ma tantx għandi minn waħda bl-biex fuqi. Dik waħda mill-affarijiet li importanti. Għax inti jekk kellek xi ħadd speċjalment tkun fuq ir-reħ tiegħek u jkun dejjem u għadda, inti dak ħejġa fuqek. Allura dik jista' jkun ta' svantaġġ għalik. Mela, għaw minn saqsini, għaw marda ma jistax ikun ikun organik għax qrib xulxin. Veru. M'aktar insaqqaħ l-argument, li għandna nkunu organik. Għax jekk intu konvenzjonali, għandek il-patata. U dak konvenzjonali għandu l-frawli. U inti biex xejt il-patata biex mmurlek bil-moħħ u marret il-frawli ta' dan, naqa taħħa u ma tkun kontaminata. Mela neħbu bħala erba' persuni jew ħamsa jkunu qrib xulxin, jaħbu bħala komunità, jiftehmu x'tip ta' pestiċidi jużaw illi hawn tajbin għall-bidja organika. Għax il-bidja organika tista' tuża ħafna affarijiet. Tajjeb, u llum tant huma konxi, illi hawn min qed iġi dok tip ta' prodotti. Hawnx tuża. Hawnx tuża. Mingħajr ma tagħmel valieri fuq il-prodott. Tajjeb. Ma nipprova naġġa' naqra, mela. X'sistema ta' agrikoltura, il-permakultura li jsemet organik ma jużaw it-tip ta' kartun li dak jista' jkun hemm il-kimika ġo fih tal-kollha li jista' jagħmel sar l-art. Tajjeb. Mhux ċertifikat minn MCCAA. U għandek il-bidja biodinamika. Tiki hija organik ipperfezzjonat aktar. Għax dawk jużaw, minn flok jużaw jmorru tal-ħanut ixtru il-fungiċidi, jużaw ħalma armarju per eżempju jużaw il-furrija, jużaw il-tip ta' ħaxix ieħor illi jikkuraw u jagħtu sostanzi l-pjanti bl-istess ħaxix li jkollhom ġarfan stess. U dik ir-ħisa medja ta' bniedem full time bidwi jonfoq bejn wieħed u ieħor kważi 1000 euro
sostanzi u kimiċi fix-xar. Dak kollha nqastom il-ġarriel. U hemm tista' tagħmel jiġifieri, pereżempju inti jekk l-art ikun fiha ħafna nitrati tista' tiżra l-alfalfa pereżempju. U taħrata, jew tagħmel solution mill-alfalfa biex bija. Din hija ħaxix min tħdam l-ebda sara. Tajjeb, għandek il-palma għal-Mario il-ħurrieq, hemm ħafna prodotti li jista' bżonn. Hemm pereżempju l-erba ċibola. Xejdu l-Mario bil-Malti. Jużaw ħafna fir-roundabout tagħmel warda bluna. Meta jaħsduwa din ġiri tkun għaddej, riħa ta' mara tajn fija. Dik, eċċezzjonali biex toqtu l-insebbija, toqtu dik l-insebbija. Issa, meta inti minn konvenzjonali tkun l-organik, inti tkun infrizzjat dejjem bil-motu, waddaf. U għadħeġi l-settijak, ta' mill-ewwel tliet snin, trid tikkontrolla l-insettijak x'tibqa jkolli l-awri u ħajger il-lejem, u mbagħad tibda tinduna. Il-li qed tittar inti preżent waqtar nagħna kola, qed tara aktar glemxu, qed tara aktar ċertu tip. Tansett li inti taf illi ħajjajnuk. U tibdejt jinek kam biex ittaħna għandak sara, għax hemm ċertu tip ta' biex, mhux imbilli organik joqtol, u joqtol kollox. Pereżempju kellna l-piretrina. Piretrina karbe bux l-abjet toqtol kien hedik. Mamu mill-preżantejmi dok mill-mellux. Inna sentejmu nużawa dik għaw, id-danjawa. Illum hemm diskussjoni fil-pajjiż l-Unjoni Ewropea biex jaqtiewha, assibu traċċi tagħha f'ikel. Organik dik. Bien noqdu attenti illi mhux jibbilli organik, kif nużaw l-affarijiet? Hemm il-kupru u l-kubrit għalkemm huma organik, il-kupru pereżempju ma nistax nużaw aktar minn nofs kilo u aktar. Nofs kilo mhux qed nieġu nofs pakketta. Inti l-pakketta tal-kilo għandek percentax 20% koper. Allur inti tqisbak tajjeb, imma xorta fih il-metalli. U għedin jisir diskussjoni biex jaqtaw ukoll jekk isibu alternattiva għalija. Għandek il-kubrit. Il-kubrit pereżempju jew tużax fl-flienek bħalma għal-Mario jista' jagħmilek l-impik ma jkunx ta' kwalità bħalma jkun mingħajru, fil-fatt fuq biex kont rebbit jgħidek li fih is-salfejt. Jien jagħmel l-ġeħ tal-asju faħda kif. Kubrit tal-lemba. L-istess kubrita, għax dok jidħol ġol lemba ġewwa. U ma teħles minnu. Mhux bil-fors ma nistax tużax. Jien fil-post tiegħi nista' ngħaddi mingħajru. Imma mhux kulħadd jista' jagħmilha. Intom minn għandu r-raba jaf li dik ċarru traba ma tistax tużaħ ċerti affarijiet. Għax ta' għalġlota per eżempju, għandek ċarru tiħor ma tistax tużaħ. Jifiri kull ċarru traba għandu differenti kif tittu tużaħ. Jien bħala bidwi u ġon bħala bidwi kena bħala differenti. Tiegħi mirriħ u tiegħu forsi jaq iżjed xporri, iżjed umdita. Jifiri inti titkuntaf, inti eżatt, biex ma tiegħek kif inhu. Il-bidwi huwa l-espert jaff xandu jgħamex ma jgħamex, per eżempju, il-senjur semmi li fuq il-budabbuż, ma nafx min. Jekk jien naf li għajt l-budabbuż, biex jien nagħmlu fuq bikri. Ja, faħuli. Jifri, inti ħadd kun taqqa nfrok tagħmlu bikri tagħmlu u waħħa. Biex forsi li ħaġa ħaġa. Issa fuq il-budabbuż tista' tista' realizza l-art. Soil solarization jgħidulha. Inti ddemmel tajjeb, ma kull tonna tagħti xkorok u brik, issaqqi u taħti bil-plastik fis-sajf. Ħallija xarajn tleċċu, dik is-sħana tas-sajf. Isħana u kemika reazzjoni ta' għamil, toqtol il-mart u toqtol il-żerja kollha li jkun hemm. Imma l-art kabar naqra. Għax inti fil-ħamlejk kellek ħafna tip ta' insetti mikroloġiki li tolhom bil-mikroskop u dak taqridhom. U dik tarġa' tibdihom. Imma inti jekk ikollok il-mart nistax tagħmel mod ieħor. L-budem fuq tista' tħess minnu dak il-mod. Ma jitlax. Ma jitlax. Simen li mett ma tarġax tiġu l-ispori ġew ħamrija bir-rieħ. U jerġgħu jaqgħu, ġifieri dik issa jew sentejja jew xieda skont kemm tibżgħu għalija. Tajjeb. Mela, il-bieti organika li dik kont ċertifikata mill-MCCA. Issa tgħidu li jien ħa naħdem għalija, ħa noqgħod iċċertifika m'għandekx għalfejn, imma biex tbeħħ il-prodotti lil ħadd ieħor li hu organik titkun iċ-ċertifikat. U ċ-ċertifikat fisser li jiġulek tliet darbiet fis-sena. Jagħmlu l-auditing u jieħdu l-prodotti minn ġol farm. U jibgħatuhom f'laboratorju Spanja. Kellna kellem ir-riżultat. Issa x'jiġri? Mela, jieħdu lek 3 kilo, wieħed iżhom u inti, ikun issiġellat, numru, u tnejn jobdu huma, wieħed jibgħatuh Spanja, jekk jirriżulta li jkollna sewwa, orrajt, biex jampillek jgħidlek isma' hemmhekk orrajt, tista' tieklu dak il-pakkett. Jekk jirriżulta li hemm it-trabil, iċempillek jgħidlek isma' għandna trabil. Ħanibgħatu tagħna Spanja, jibgħatu. Jekk jirriżulta li ħażin ukoll ikollok l-inkwiet. Issa kollok li kwetet ngħidu mhux bil-fors tkun użajt xi ħaġa inti, jista' jkun li ġieb bħal medna u kien hemm drifting. Jista' jkun ikunu velenajn dal-ġrieden u l-ġurdien mar taħt il-pjanta.
kem sensitiva biex għal xogħol. Ġurdien infaqa taħt it-tadam, xejn miet, u t-tadam kien immarkat l-istess valeru l-ġurdien miet jistgħu l-istess dritta valeru fil-pestiċidi. U immarka li kien hemm il-pestiċidi, u poddi ddilgħu ġara. Għadin tifmu kemm hi sensittiva biex għal xogħol. Ġifieri aħna qed nużaw nagħmlu l-istraktur quddiem, żerrija bit-tiram. Tabu xinu t-tiram, tabu l-kolum li kun fiħa z-zarrija. Mdak mux il-kolum, mux il-tiram, il-tiram trasparenti, da' qabl kien iġi trasparenti. Il-patata jkun fija, ma' jkunx fija kolum. Dak valenu, dak meta ma' tagħmel xita, dak jibqa' mażuna tal-lejla tal-erwa, mux inti saq il-pjanta tal-law. Kemm żrajna prodotti bit-tiram u ma nistux ingwanti? U mur li l-luħab, il-bej poċ, eccetera. Naf persuna kellu ġerwa, għetta għattar patata, ġeja u sejra għu l-patata, sa' fil-mudu l-mietet. Jitħol mil-pori, użaw l-ingwanti, għabdu attenti, użaw l-ingwanti. Mela, il-ċertifikat ġi kifini. Il-maksimum ġi kifirina li għandi għaxar, ektar jgħu xadda ser 540 euro fissana, ċertifikat ġi. Għajjek. Dik nara naqra ġusta jena, li jena li għed nibżall affarijiet, għed nibżall l-ambjent, eccetera, xie għed tiġi speċjal taxxat. Imma s-sistema qiegħdek, il-flows imorru biex ikun hemm il-kontrolli. Mhux għax ma jafdawx, għax ikunu ċerti ċ-certification tiswa l-flus. Biex il-konsumatur ikun 100% ċert illi qed jixtri huwa organic. Għandna jiġu nies. Aw min għax irid jibqa' organic biex jgħix ħajja sawa, huwa min għax kumarit. Jiġu l ommijiet bit-tfal bil-lukimja jilek isma' għandek naqra frawli għalija ħalli t-tifel ma ntjaħx. Min għax ommu, min għax il-marra, eċetera, eċetera, tibda titmaħ ħafna stejjer li tibda jisbu bħala se toqgħu xew xew. Tibda tara ħafna nies ġejjin. Mela, f'sitta xhur ilu ħarġet l-aħbar fuq l-aħbarijiet, ma tantx għandruha ta' imma qalluha biżgiċċa. Illi kull ħames sija persuna tkun taf li għandha kanser huma ta'. 2020 plus, kull saħta jew nofsa tkun. Għal kull persuna tsaħħitha ħajkun waħda morida. Ara kemm qed jinfan tax-xogħol. L-ewwel ma tmurtieħu l-kiema jew ma jgħidlek isma' ukoll ħaxix ġej minn sors organik. Għax il-kiema ma jgħidu sewwa. Araw kemm importanti. U l-kiema tagħhom ma kien jiġi ħbieb. L-istess fabrika li tipproduċi r-Roundup. L-istess fabrika li fi żmien sebgħinijiet użat spray il-Vjetnam biex qatlet is-siġar l-Agent Orange. Illum għadhom jitwieldu tfal difetti fiedixi. Barra il-pajjiż, il-personi, dok kollha mietu hekk l-kanser. Jifiera dirt business hemm il-biċċ ta' xogħol. Jekk kontroll xi mistoqsijiet waqfhom dik. Dak iċ-certification. Kull farmer li jkun iċ-ċertifikat bħal organic farmer ikollu dak it-tip ta' certification. Jifier tixtru ħaxix intom, morru xi ħanut, għajdulu suppost ta' ħanut ikollu l-kopja ta' certification. Dik it-traċċabilità. Il-inti tab b'veġi s-sors. Ara fil-konvenxional, biex jina mandina b'da s-sipnet kontra l-konvenxional. Il-sistema kif jini, jek jisibu prodott il-li u ċappas, ma tistax tiġbu fuq li xkafet. Għax ħatmi u ftaħat ta' xiexnu taħat. Kif għat kun David Dolli ħajta peppu? Jow il-pastar li ta' karnu? Dak għat kun David dik? Ix bduħ minn l-ewel. Jek ma jkun xem dik il-logo, dak ma jkunx organik. Ara, għandkom il-certification l-isem u certification number. Tajjeb? Dik importanti ħafna. Mela, il-prodotti li jista' tuża, il-kupru, kubrit u l-peratina li semmejna, dik inqed issa. Tajjeb? Dik, qegħdin tarawha dik il-lavor tal-farfet, dik meta daħlet it-tut absoluta. Is-suf tat-tadam biex niftiehmu. Tiftakru wasu tat-tadam għal xi tmien snin ilu, għamlet ħarba, ikkontrollawha dik il-ftieħu, dak organik. Dak spinosad organik. Dak kull mu bakterja l-ħamrija. Spinosad A u spinosad D, inti tħallat. Toqtol l-inset. Issa xiġi meta aħna nużaw aktar minn suppost. Minn flok nitfgħu 3 ml, nitfgħu 4 jew 5 ħajaħdem. X'inkun qegħdin nagħmlu? Dik dal ħaġa nistgħu nagħmlu. Xahar ilu
min iġibu l-agent għalli l-sena l-oħra il-Modern Factory ma rridix tibatlu għatlu għaxintom bħal-ammarta użajtu bizzejiet minnu. Qed tibża il-fabrika li l-insett ħej jiġi resistenti għalli għu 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 95% tal-insett u dawk il 5% il-friħ tagħhom ma toqtolhom xejn. Imbagħad nibdew ngħidu modru toqtu biżejjed il-bex, dawk jiġu mju. Imma nanna kollha kollha toqtolha. Dan ma toqtolx minn nanna kollha, għax dan huwa sar it-tip. Biex ieħor li hemm huwa n-name oil. Huwa skars naqra. Imma tajjeb ħafna, n-name oil jattakka l-insetti li jgermu l-pjanti biss. U dan taf x'jagħmilhom? Dawn joqtulhom is-sensi li jridu jieklu, li jridu jbejdu u li jridu jitagħmlu. U jmutu b'mod naturali. Imma nagħna korra ma jagħmilha xejn. In-name oil huwa siġra. Dak għandi problema bih. Biex nużaħ, għax in-name oil żejt. U fil-pumpa ma jsiru kalfatta biex intewgu dak kif tibta. In-name oil, jiena għandi reċetta minn tiżex tajtu, għax huma li jagħmluh jaħdu ż-żerrija. Pure oil. Ejju, pjuħu l-konsultation u naħdi konsultation. Mela, il-name oil naħħina dużaħ, ikkellek il-żerrija. Ikkellek nofs kilo żerrija, naħfiġa t-kissira b'l-antibetizer, tħalli 24 siegħa ġol, il-mom bħed biex bieħ. Mela, 500 grams, taħtta 1 hektar, ġifiri għandek jizu dizal it-tmim. Tajjeb ħafna daw. U dak ma jagħmel sabra bniedem. Biss, titoqgħod tenċorta. Tgħidli kemm tgħid dejna kummidi. Mela, il-name oil jintuża biex l-indjani naħfu snienhom bih, ma jagħmlu xejn il-medja kontraċettiv ukoll. Imma jekk ma nagħtkom tieru pass jista' korrija. Jiġifieri jekk inti mara ħatif u konċentrat qawwi minnu mhux għax forsi tuża, ti toqgħod tagħtel kif tuża, qegħed ikollok il-front ma tużax. Tajjeb, imma dak tajjeb ħafna, huwa skars ħafna, u għoli. Huwa skars ħafna u għoli. Imma mhux impossibbli dak kif. Naf min iġib minn barra. Ġifri jekk tġib żerrija minn barra inti li aħna xrajna, tajjeb, jibatulek, tkissru, fittex fuq l-internet kif tagħmlu hu easy, tajjeb, u tista' taħdem bih. Imma dejjem irridu nkunu prudenti u noqdu attenti meta nużaw. Noqdu attenti. Aħna jien ħobb niġib l-eżempju, illi jżed taż-żabuġa. Tajjeb, ma jagħmilek xejn, imma mhux ħadd ixorbu bħalma tixrob fixkom birra. Għax tittara wara mbagħad ġifieri tista' twit. Tittu għu taqtel kif tużal affarijiet. Kontroll tal-bebbux, biex ħan ikkontrollawh il-bebbux. Jekk il-bebbux titfagħlu l-ġir minn fejn jgħaddi toqtlu. Qed intaraw hemmhekk għal il-bebbux jiġi bażla. Bebbux, joqtlu. Il-ġir joqtlu, jmut, xi jgħaddi minn fuq jmut. Ġir, ġir. Issa, jekk kon isfa' ġir jew ħanżit il-ġir fil-ħamrija. Mela, l-aħja li tagħmel qabel tagħmel ix-xita, fi kunti għax xitwa, jien għandi dak il-modu li nagħtu kubrit bih. U l-ħitam minn ġewwa nimrihom bih, ħalli xi biex joħroġ żibu ġewwa. U jitbażlaq hemmhekk. Tant idejqu li jitlaq jmur in-naħa l-oħra li jiskappa. Toħlu. Jiġifieri jekk inti tmur, jekk qed nassu għandu għandek il-biżelli tajjeb. Għandek il-biżellu ħarbitlek ma trattajtux u tmur fil-ħaxija u jkun fih il-bebbux. Jekk timmistjaħ bih, jisa kif titfalu jibdeq u jmur sottu. Imut. Il-kubrit ukoll idejjaq l-insetti. Tajjeb, pika alfa-alfa, dik u ħobna melejn, dik għandi xejn per eżempju. U xi jiġi bħallu. Skuża ħaġa mullura, li semmejt tal-ġin. Ġib tilfa fuq il-pjanti għandhom sal. Le, għandhom tiegħu is-sors ta' kalċjum il-ġin. Jekk jiġifieri jkollok inti tadam, ta' żenguli. U taħlu bih, għad tieħu sors ta' kalċju. Il-bebbux jaqgħu jaqgħu bum tara ħjaqgħu ġifieri, ta' jmur sobtu. Għax il-ġir jaħraq u waċetuż. Tajjeb. Issa li nagħmel jien ukoll kellek ix-xejn pereżempju bħallu kif inibxar barar. Naqbad iż-żerrija tal-alfalfa u nferrixha. U nħallija timbed, tajjeb u nibda naqla x-xejn, jintaqla x-xejn għall-bejjem u minn arba trid inti qed tagħtija u titlalek dik issa l-alfalfa u jkellek. Kabbara dik tibqa' lek snin dwar ġol-ħamrija, dik jekk taqtar il-waraq tagħha, tagħmilhom ġol ilma. U dbix jew saqqi bija qishek tajt il-nitrati. Għax fija ħafna nitrati dik, tajba ħafna. Huma affarijiet sempliċi ħafna. Ħafna. Mara ma tagħmel ħsara l-art.
U l-imbriede, issa n-nitrate per eżempju, għal-Mario, Malta, hemm ċertu postijiet, jiet fuq 300 in-nitrate, milligrams per liter, 300, l-uniku post li hemm il-mesib, fejn għandina mhux għax ambjenta. Għax mhux post li hemm biss hemm, jiġifieri jekk jinqa' l-inċident marittimu ġol pajjiż, qas m'għandax nixorbu kważi kważi. Għax min ma tkontaminat bin-nitrati. U dan mhux issa dan. Dan kien 40 sen ilu, u ta' kondena żaw l-urija tal-Korea. Għax minn ma jdum, 30, 30 sena biex jinżel, issa kaħna ħan nużaw ħafna pestiċida, ħafna ramta. Xitaħ taħsir, imma fejn ħajmu. Ir-Roundup, il-Glyphosate. Huwa sors ta' kanserigol, WHO ddikjeratu. Imma l-Brava tal-Unjoni Ewropea, l-Unjoni tuħ 5 snin l-oħra, maħniex ċerti. Aħna Malta ma nistax nużaw dak. Malta bbenjata, ma nistax nużaw. Min jużaw jġibu bil-kontrabandu minn ximkien. Disa persuni minn kull 10, aħna u l-Ġermaniżi għandhom il-Glyphosate fid-dem. Disa minn kull 10. Sono testijiet, l-Eurostat. Tifiri, kien hemm pazjenti l-istor, ħadulhom is-sempi tal-awrina, marru għal xi testijiet oħra u sibulhom li għandhom il-Glyphosate fil-pipi tagħhom, fid-dem. U dak qed jikkawża il-kanser. Kalifornja, l-organic farmers, qed ikollhom il-ħelek tagħhom ikkontaminat bil-Glyphosate minħabba il-Glyphosate li hemm taħt l-irmatriġa taħt l-art minn bdew oħra. Ikkontaminat. Qed inħamġu lajn rridu nxorbu minnha. Xejt il-ħati. Id-dar-dar xlajn rridu nixrob minnha. Għadin tifmu tajdu li s-sabbed li għetiġu li d-għafer xanżu l-problema, ma għetnu għu għattenti għu effort kull ħadd. Aħna manna l-ebda d-dret nħamġu il-futur ta' u l-jenna. Manna iġdi. Flok il-ramda, tista' tuża xi ħaġa għara? Ħalejlek, l-ikbar problema li għandek f'organic farming għan it-tendem stejt, il-kontroll tal-ħaxix, għadu kollu manuali li s-sej. Għajjeb, il-ramda huwa tip ta' erbiċida, li jek dibiċ zabbuġa bil-malti, għadu kollu għadu kollu għadu kollu biex tużaw l-Ingliża bħala sors ta' ħadid. Mela jiena qed nagħmel qegħdin pilot project bħalissa skola tal-Gwardija. Hemmhekk għand skola persuni b'diżabilità u għandhom ir-raba għandhom noqgħa serra u fett illi hemm għandek tagħhom tas-serra u batt is-soluzzjoni tal-Ingliża u batta dama qed tintaħ tkun il-vittma tiegħi. U xwejta. Xwejt, literalment niex fetix jseb biex xejta bir-Roundup, ja? Jifiri, jekk ikun konċorzjazzjoni qawwija l-Ingliża, dak għaxtu. Dak fejn il-formali tesi, jifiri jiena naħseb. Jekk tuża fuq ħaxix ieħor, naħseb li tixwieħ ukoll. Tista' tuża pereżempju jekk inti għandek passaġġi eċetera eċetera jew flaming bin-nar, tajjeb imma l-ħaxix salvaġġ ġol pjanti bl-idej. Dik l-ikbar biċċa xogħol li għandek f'organic farming. Tajjeb imma l-komplement imbagħad jiġu waħdu mhux jaqa' mis-sema għax inti tkun bżajt għall-ambjent ta' madwarek u ħajkollok il-biodiversità tgħinek. Tajjeb. Il-ħaxix iva, il-ħaxix? Għandek aħna ġeli jużaw, ħawru l-basar. Mbagħad ibixxu imur kollox barra l-basar. Dak kollox ħażin. Għandek ir-reflex, għandek il-Diġerman. Alafon. Alafon, issa l-alafon inqata' kien, tant kien qed jagħmel ħsara l-art dak, kien qed jeqrid l-art. Dak kollha affarijiet, illi daħħulhom il-bniedem, biex. Iħaffa. Iħaffa, fuq mbagħad jiġri. Mela bniedem qal isma jekk nagħmel noħloq dol tip ta' kemiċi, jekk ma jkelli aktar prodotti, imma nafu kemm jintremew minnhom dol prodotti. Nafu li inti biex ikollok dik il-lanġasa perfetta sabiħa, 40% minn il-komplement intremew. Għal dok il-miskien ħareġ bidda qarmieħ. U mbagħad ngħidu li rridu nagħmlu l-GMOs biex nitilgħu d-dinja biex kulħadd biex ġaħadu. Imma il-deqet jien, il-basla tkun tajba jew kun ħażin. Dak li qed jagħmel hemm paper fuq għad, isem identi. Illi mbagħad qed infila l-immune system, jiġifieri idajjifha, u mbagħad jattakka ħafna sadit, is-sadit, joħroġ il-marfuq. U mbagħad kont is-sadit daġebbex, jew tiġi skjaħ fil-di. Aħjar ħanqi ħalli tħalli l-immune system taħdem tagħhom. Inti li tagħmel għalhekk għandna tittamel innewwa u nafax biex tagħmilhom biex inti jekk ikellek problema, ċertu tip ta' tazza ta' pjanta, tajjeb, familja ta' pjanta. Jekk ħadd ħaġa tagħmel l-istess familja ta' pjanta sena d-diela,
Dak il-barb ħajkun hemm u ħajkun aktar aggressiv, allura inti tagħmel pjanta oħra, differenti. Tajjeb, dik is-sistema dik u titħaddem naqra moħħok. Għax il-pija xejn, ilan xejn tgħid ħalmedna, jekk għandek ċar u traba. Illi tal-labbu dagut, għal xejn ħad għamel il-full bigrin, mhux qed jgħu full bigrin tipprovat. U jekk għandek id-del, għal xejn ħad għamel dal-inġek, mhux qed jgħu dal-inġek, għamel ċilasa. Ej. Barb non-organic farming ma nafx kif imxi jew hekk is-certification. Pereżempju kollu kana ma ġemm triq. Ma tistax tkun organic. Jekk kellek residju ta' mortali jew faq jew explosives ma tistax. Ġifieri dawn l-affarijiet kollha naħseb jidlu fis-certification dawn waħda. Eżatt, mela ċ-certification jaħdem. Illi dawn jiġu tal-MCCIA għandhom l-inġiniera u ħajġeraw il-post. Issa jekk inti qiegħed ejja nsemmu Malta, għax jemmu l-traqqa ta' Malta, ejja nidu l-tiqta xawkija. Ejja, jow tiqta l-inġar. Għandek ċarru, ta' ma' tiqta jgħidek ija, ma' ta' xejja. ċin t-tan ta' utħax inta' ta' rozzi, xħadda l-għarga li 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 għandek ċans kun organik. Ma jgħam nix l-għabni ċertifika, un ma jgħafu xinu ma jgħamlu, tajjeb, ġifiri jinti, mux ħat kun organik, bis-sempliċment kun organik, jgħu dikun ċert, jgħu dikun prodotti għabu ħieres mil-tibta, il-mortali bħal mertinti, kikun kunu nafu il-mortali, kam jgħamlu xsara, xin s-sir explosion, il-ħamrija, u l-nies, imma dal-pajis kollu, jgħu kun kun nibdana dikun tra mortali, għajmu gwerra nukleari kbira. Allora nħodu nibbelaw l-laċta daħħom u dokwidi, bat Għad il-defu. Roka fil-conventional, ġo. Ki? Il-hipoklorat. Il-hipoklorat. Dak, jek jgħabbez il-600. Dak għamlek ċertu dak. Però għadam ħarġeċ. Għad il-jgħabbu fuqa l-esperti fl-Unjoni Ewropea għal-kollox li veri conventional kull tip ta' agrikoltura. Dik għafim l-għata. Dik inti għamlek din semmu. Tip ta' kontaminazzjoni li jgħu xenu. Għajk kategorija persona, ġifieri inti jekk ħajkolla kontaminazzjoni organic, certified, u m'intix, jekk ħadd tidħol bit kalija, jew ħadd inbigħ, jew kien tiegħek, tiegħek personal u kirtu x'għandek jagħmel hekk sara. Dok ferm meta saqqi inti qabel flantik kienu jiġri fuq id-dranaġġ bi saqqu bid-dranaġġ. Naħseb kien jagħmluha u kollha xi ħadd kien jagħmluha, kulħadd bitta dom daqshekk dieħel, imma biex jibdew jintilgħu tas-seneda, jaħdu s-servis, pop jiġu jgħidlek kollox. Ġifieri dak affarijiet hemm suppost tagħmilhom ma tirem. Jgħamil għazakku. Mela, iż-żerrija, l-organik. Dik il-differenza. Għattara għu għadik il-kamisa biħa dik bil-kolur. Għattara organik black and white. Kemmu tal-bużajnija dik il-tipta żerrija bil-kolur? Ma nafstu xie dajna, ma nafstu xie kwanti. Bizzelli, fur, kollox. Il-qamħ, kollox. Xie ma jmissa dik tal-kolur? Forse siete questa. Se cominci a vedere che devo dare la mia mamma. Asso per dire che non hanno nari con lo mio cuore. Qui ad ad tempo il concetto della farie. Ma la bisci con per ne senti zare il concetto di fatta. E qua sei ti ti cade lo tenere se si è dove smeno ma se ciò hanno per convenzionare. Ora se stendi ti ci certo per fatta pala organi. Fai e io veri GMO lia. Assolutamente li għal. GMO summa zriera ġenetikament modifikati. Ma fux jirċi fisser kon GMO zerrija? Ma nafu għalix? Lew santo xaw il-Monsanto ta' vinta. Għal biex nittemaw indis ta' bil-ġuħ ta' d-dinja. Il-Monsanto li tjammela biex kollu monopoli ta' zerrija ta' d-dinja kolla. It-tieni, il-Amħarrum per eżempju, għandek din ikolla ġenetika tagħha. Bil-Roundup Ready, tajjeb, u. Għadda l-għumma. Anka bakterija, l-għumma. Ġifiri, dinja kumu l-insetti, għadda l-pjanta, bila għu jmut sottu. Roundup Ready, dan il-fabrika ġew laboratorju. Allora dan biex jokabbar il-prodotti kun bil-maskla u għalilek għet jgħulek biex tiglu mbad. Jiena ħanajda kienu għandil mosun naċ. Meta jkun hemm bil-qamħru l-GMO, jitilaw il-naċ, il-mos jitilaw l-om il-danlu, il-tumuri. U provata din fuq iġriden. Provata.
it seems of deception, ma xi qed sprajtu. Ejja. Tarroħ iġib li għajnek wara widnejk. Il-baqar ma setgħu xieħlu, problemi tan-nies, u mbagħad x'inra ma jsemmej x'kien għaddej minn Monsanto l-Amerika, jew ma nafx dan il-bidu kif ma qatlax. Li kixfilhom dawn kellu, li u jgħid fuq il-YouTube tarroħ, hemm tliet programmi. Ħniżrijiet, ħniżrijiet li kien. Għandek per eżempju, dawn il-prodotti tal-konflexis, pietra ċeda, semmi t-titta zoli. Tajjeb, dak kollek ma tkunqox tindun, inti ta' per eżempju l-Amerika l-gwerra li kien hemm, li riedu jużaw prodotti GMO, minn għamil, dik kienhom fuq il-pakkett. Mhux fier għall-konsumatur. Mhux fier. Dik fitxu fuq iż-żjud per eżempju. Għandek ġej mis-sors x'għamlu l-Amerikani, jiena ħarrhom l-soja. L-iktar xi affarijiet jintużaw fil-flaf tal-bejjem u fil-flaf tan-nies. Mhumiex fedeli. U s-sejt ix-xiema mill GMO ma tinsa. Mela ma sejx, issib. Qabel tixtri għara fuq wara, wara xim. Għednu kullħat dan għan għabdan kullħat maġġer miski, u bat indun għalet jikol l-imbarazz. U għandam ta' kullu dawn l-enerġiju kol li għaw biexċej. Jib per eżempju, l-ewel wieħed, dan l-estri jikol għafra għasħali, biex jikdan. Eċċezzjoni jena. Għalli, ġifiri, bniedi bedin id-dajfu, għalli kienet id-dajfu. Għajjek, għalli kif mistoqsijiet fuq ta' fuq ta' għalli ġew il-flus. Għalli ġibna kemm għadsu. Però wieħed isli applika mbagħad ħalli joħol flus. Ejja, hemm il-flus tista' mela l-ewwel. L-organic fertilizer tużaw id-demet tal-bejjem. Mela għandek id-demet tal-bejjem, tajjeb, hemm illum mhux kejjer tal-fertilizer ngħidulu l-organic, tajjeb, isem minnu organika ġej mill-annimali. U hemm minnu dejjem għall-bjed organic, hemm differenza. Tajjeb, dak kollu nistgħu nużaw. Il-liquid iswed l-amino acid, hemm amino acid. Imma mħafna, uġifi illum ħanajnek, illum mħafna prodotti. Illi forsi l-importatori ġibu għom blaħsib ta' xej. Imma jibbatu għom, mħuġ barra da' pjużaw. Illi ta' jibbar bieti organiċa. Ikollok jew il-parfett. Ikollok logo fu. Dajjeb. Kellek mistoqsijiet. Jekk tuża l-viola, kemm rid jgħad niżmien biex imbagħad tista'. Ifimni, jekk tagħmel ħafna xita, ħejn ta' ġewwa tertejbi. Għax inti ħanajnek, il-conversion. Meta inti tapplika l-MCCA, tittamel bejn sentej u nusu t-testin, konverġin jgħidulu biex inti l-art t-safa. Issa biex t-safa l-art fejħaj għol il-ma. Ġifiri, ħajjeb, hemm mbagħad it-tfal dawn itellgħux, ġifiri, għalhekk hemm l-ekoloġi u l-careness u l-fairness, dabla b'dawk huma l-prinċipji tagħna. Illi aħna rridu nibżgħu. Nibżgħu. Barra nisbgħu għalina nfusna, għalta warajna. Għandek li ċċur dak, mill-biżelli. Taħħal piselli jibqa sistemi, jibqa ġovija. Ġivere, minn zara piselli jibnaf, minn zara xaqabela d-dok il-popolzjoni li għamil li zara water table. U wistra minn s-salem, xajek, għemmek u għot jiklu ma l-piselli, minn għot jinduna. Għajek. Mela, il-companion planting. Fis sistema tal-organik, insubu għatajkwa, l-inti tamme prodotti, differenti ma xurxin, per eżempju, il-tuta absoluta. Dik il-susa li tattakkar ta' dam, dik taħdem ħafna, jekk inti ma tadam tħawel il-ħaba. Il-ħaba. Jiena nħawel waħda ħaba u waħda tadam, waħda ħaba il-ħaba tuża. Tista' tbiegħu waqt li. Tajjeb, ir-rieħa tiegħu iddejjeq, jekk tagħmel consultation minnu, anke l-wer se jdejjeq. Anke biex bih. U biex bih. Qed nifhmu għandkom il-basal għandek it-tsinnerija. Ir-rosmeri kollha. Ir-rosmeri, ifhimtu aħna, għandek kollox. Il-herbs użawhom kollha. Għandek xi lista għalija di? Kif? Meta bdejt jiet ħarid il-kaw waħdaħ, 16 sanin u la kenda l-internet, ma kenda xej. Kon xta ktieb model ta' Irlanda, da' sekk, noqgħod infittex. U għandu x'aqsar xejn mal-ambjent ta' u ġifri llum, jekk fiċċu fuq l-ambjent ta' Kalifornja, ħalta għandna żgħar, ġifieri aħna model bħalu. Ħaddikom issa kotx eżempji tistgħu tagħmlu flimkien tajjeb. Ara din il-kompanji kara fejn jgħu tippjaċir, dopplu jgħu tixpjaċir. Ġifieri dawk issu buhom ta'. Mhux problem. Jekk tibu difficoltà, nistgħu nibagħtu il-presentation nibagħtu għall-Kunsill u jibgħatilkom. Mela.
Le ġiner fejn, u sanda għanna naqra. Kif naħdem il-farmijiet biex nikkontrolla per eżempju ħax is-salvaġġ tajjeb. U d-differenza bejn naħla post mejn tuża l-ebda kimika. Kif tħoss sekonda? Nibdew ta' fuq l-ewwel, għandu jitkontroll. Issa kien xaħħani kikka fuq ħadaq l-ibrilpej ġara, għax tantex tagħmel. Kif tar il-problema rħiba, għattir hija xejn. Muxen da jokkabu? Is-sulfat nista. Kif? Is-sulfat. Mux tajjeb. Is-sulfat, ħanejle kada, xkora ta' 50 kilo. Fija 17 kilo sulfat, il-komplementa fu xinu ma? Valeni, bel, xaċċetra, xċetra, ġifidi kattar għavrija bijo. Sajabtor, dedik lewu, dak sajabtor? Eju, dak tajjeb, dak amino esi, dak tajjeb. Għaddi xe, kordu. Mux kull xattan, da fimni, jena mura fċawa, kumma mu. Dak laġem tija u l-ortis, tajjeb ħafna da. Problemi ta' xejn jidraw. Issa dawk it-tiġiex min għandu s-siġar tal-front. U żebbuġ, jekk jitlaqhom taħtom, id-dubbiena timmatura ġol-ħamrija. Jekk ħadkom appetizer għalihom, jiġifieri inti ħajkollok kontroll mingħajr ma tuża xejn. Waħda waħda tal-kina ġifieri tagħmel festa. Ifimni, tittuqgħod attent biex ħadd ippretendi li jkollok ix-xitel żgħir u titlaqhom titħallih jekk bar naqra. Dak ġodta tant tal-qasab jien inħallihom jiġru kemm iridu. No, kif kontrollaw ukoll. Issa per eżempju, qatt kellkom minn dak id-durdu kun hawn jekk bħalma kellu fisser tal-Gwardija, isir baħrija, ejt li inti titlaqhom hemm hekk biex festa jagħmlu hawn durdu u kun bina ħaġa ħafna u dadwieli ġieli ħaġa. Għandak tal-pjawt ukoll fuq rasu. Ma mhux ajna xejn, qed tiġi xħarġu għamlu piknik. Ma jagħmlulek x'sara ġifieri. Issaraw il-naħla bil-kumdita kollha għaġla ta' xejn taf kif tagħmel, tiġi u titla'. Araw għadin ħanamel.